The dancers may be on the floor, but my girl would see only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of fire, long before
It's time to live together, baby. We're together, baby. We're better together, baby. Ħajba. Il-fiċi siguret li kien notis ħajba. Sur Zammit, PMU Smalta, xtajdinna rigward il-protesta tal-lum. Sur Zammit, grazzi. Mela, nsellem il-followers tagħna. Illum għandna program ħaj rigwardja in-noise pollution u miej għandi lil Marianne u xek. Anna Maria qlibtielek. Anna Maria Bardakino. What's her name jgħidu? What's her name? Ma libtulek tijak tajjeb. U attent waqta Billy, Megbi. Tajjeb. Resensi Berdin, issa introduċu l-kam minn nifiskom. Għalli teddunna naqxejn xtamlux ma tamlux. U ma ġembi għandi assoltu. Lil-kankru. Lil-salvu mallija. Tajjeb. Sirt parti mill-Amara. Ejja, veru. Għall-axħar ekku salvu mela. Tajjeb. Problema li nitkellem. Għanna ma naħalux li xawnek. Le. U l-lum bla kantonieri ħankun uktar mis-soltu naħseb. U zgur l-lum bla kantonieri. Ħanibda minnek. Introduċa xellek nifsek, minn inti u x'qed taħdem. Jien jisimni Anna Maria Baldacchino, jiena noqgħod islima, għandi 3 subien u illum il-ġurnata pensjonanta. Attiva ħafna fis-Slima Residents Association u tħalt fiha għax nemmen illi s-slima għandna bżonn nirranġawha u għandha bżonn nies illi jagħmlu dik id-differenza għax sfortunatament ir-residenti spiċċaw laqas biss qed jiġu kkunsidrati hemmhekk. Kollox sar business u min jgħix hemmhekk 24/7 laqas biss jikkonsidrawhom sfortunatament. Allura jiena oramai nista' nagħmel il-parti tiegħi, nista' nkun naqra aktar attiva x'illum il-ġurnata għandi l-ħin u nispera illi forsi id-differenza tinħass illum il-ġurnata. Tajjeb. Nipprovaw. Tajjeb. Jekk inti ma tipprovax fid-dinja ma Le, tkunx mhux taf hekk, fejn se le. tasal. U l-problema hija narajjena li ħafna drabi n-nies jistennew li xi ħadd ieħor jagħmel xi ħaġa. Ekku. Imma dak ix-xatt li tagħmel xi ħaġa. U rrid nispjega u rrid illi n-nies jifhmu illi kull wieħed minna jista' jagħmel dik il-ftit u jista' ikun katalista biex xi ħadd ieħor jagħmel id-differenza. Ġifieri importanti there is strength in numbers jgħidlek l-Ingliż. Importanti ħafna li kollha kemm aħna nibdew niftħu ħalqna u ngħidu dak li għandna bżonn u dak li għandna id-dritt għalih. Ekku, ma safrattant wasalt fuq il-medja u xek. Ma blaħsib. Ma wasalt anke fuq il-medja soċjali, illum qegħdin hawnhekk, jiġifieri l-effors tiegħek naħseb qed rikonoxxuti. Nispera. Għax fl-aħħar mill-aħħar it-tiru huwa tajjeb. Ekku, ġifieri llum is-social media b'saħħitha għax jaraw kien nies. Qed tifhem ġifieri l-appell tiegħek jasal. U importanti li jasal. Ġifieri fatt li bdejt tiċċaqlaq għal volja forsi ħadd ieħor baqa' lura. Naħseb illi xorta. Iva, u dak il-messaġġ huwa importanti ħafna li n-nies jifhmuha li ma jistgħux joqogħdu jkunu jiena ngħidulhom keyboard warriors, Ekku. mhux joqogħdu d-dar joqogħdu jgorru u full stop. Però keyboard warriors għandhom ċertu effett. Għandhom ukoll u importanti. Billa ma jidrux in-nies ma jfittex m'għandhomx, naħseb rajna x'ġara fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u kemm kellha saħħa social media fejn kellna n-nies li ġew puxxjati mis-social media biss tal-law numru ta' voti, ġifieri jaffiqlbulek elezzjoni. Iva, very Għal dawk il-keyboard warriors, ġifieri kollox importanti. importanti. Ftit minn kollox. Silent protesters ngħidu minn daw. Iva, veru. Però silent imma. Xi kultant. Mhux dak Huwa li ħoġu importanti xi fit-toroq kultant li toħroġ u li ma tibżax
turi wiċċek. Xi Però kultant naħseb huwa in-nies ma importanti. domx joħorġu ta' naħseb mill-affarijiet il-fraża, kbar li bidlet il-social media hija di, Iva. L-lum m'għandekx għalfej. Ekku. Qabel toħroġ u Li niddejjaq jiena Ma meta m'għandekx jkunu għalfej. anonymous hemmhekk niddejjaq naqra għax jiena nemmen li jekk inti L-anonimi ma ċuċata. Eżatt, jekk inti temmen f'xi ħaġa, Mux hekk. għandek tkun lestu pront illi titkellem u tiddiskuti dwarha, tista' ma taqbilx ma naqblu li ma naqblux. mhux hekk. Mela, ħanaddi fuqek, Billy, McBee. Mela, fuqek. Billy McBee, minn Residenti Peltin, paġna għand il-volontarjat, inni fil-volontarjat minn għalija għanna kont 12 sena. Spikkajt naqra waqt il-legal notice li ġiet imposta mod involontarju fuq il-Belt Valletta, l-ura fit-2022. Kien nem diġa problemi ta' storbju ġewwa ċertu periferi tal-belt, speċi ħafna qabel l-introduzzjoni tal-legal notice, imma jisom biex jitfawna għammelħ fuq il-ferita tefawna l-avvis legali. Issa il-Belt Valletta vera kella bżon tqum ftit fuq tagħha, però mill-aspett soċjali ukoll, fis-sens m'hemmx dar tal-anzjani, din kienet taħt il-weda ta' żewġ partiti qatt ma wasalna, żewġ kunsilli qatt ma wasalna, childcare center, klinika kif suppost biex imbagħad fetħulna biċċa kabuba vera tajba ma immod fejn qiegħda issa tiġi mblukkata mill-imwetu siġijiet u min għandu bżonn użu ta' karozza jew jibgħati b'xi diżabilità ma jistax jasal għaliha. Inkampanjat fuq ħafna affarijiet, però naħseb jiena fuq tal-istorbju qed taffettwa l-kulħadd, mhux ġast biss. Ekku. Eżempju, kon qed nitkellmu jien Anna Marija, jekk ikun hemm l-istorbju l-belt, ikun hemm jinstema' mill-taslima. Ekku. Vice versa. Di kullum kien qiegħda. Iva, iva. Qabel ma niftħu ħanejtek fuq xi tiġri b'mod ħanejtek nazzjonali, ħalli naqgħodu daqsxejn ta' sliema u l-belt. Imbagħad ovvjament ħaniftħu da ġifieri, bla dubju. Rajna videos qabel. Iva. Anne-Marie, mhux naqlbek. Li konċernaw sliema, ħabna minnu ġbittom inti u xejn dal-videos? Iva, jiena ġbittom kollha. Biex ma tinsix. Int PM. U hija Eżatt. Tajba. Takaru. Dawka Għax kollha l-ismijiet jiena li iva diżastru, ħadthom. Li rajtu kien tal-boat parties, daw l-famużi boat parties li jitilqu f'xi 7:30 ta' filgħaxija u jiġu lura f'11 ta' billej. Għamlu żmien kienu jitħlu bil-mużika tajjat ġol-port li dikja illegali. Sowa, ermijak ħatlu rasu lil-kaptan. Ma din hija legali qed li jitlu bil-mużika fil-port. Ġol-port iva huwa legali. Suppost ġifieri meta jkunu qed joqorbu lejn il-port, suppost jitfu l-mużika u tidħol fil-kwiet. Dik waħda. Sadam rajna joħorġu anka bil-mużika. Iva. Il-vapur u xinu dajsa whatever. U jipprovaw il-mużika qabel u ġissa jiena qiegħda fuq id-disa solar. Ġifieri xorta nismagħhom u nismagħhom qishom qegħdin fil-kċina tiegħi. Anyway, u jitu lura ikunu dak il-11 u nofs ta' billej, tista' timmaġina dak l-istorbju kif iġennek. Issa jiena irrapportajtom kemm il-darba u għaddejt lil min huwa ovvjament in charge. To be fair with the gentleman, kien veru gentleman u semani u kellimhom. U nafżgur li kellimhom għax meta dal-aħħar kellimt lil xi wieħed minn kaptani għalli il-kaptan so and so semma illi hemm xi ħadd qed joħdilna l-videos, għatlu iva għatlu jien hija. Imma il-problema issa hija illi all right qegħdin inaqsulu naqra il-mużika all well and good. Imma issa qed inaħalluhom fil-fatrajta fuq il-video. Mela huma deħlini fil-port, iqabdu lilhom ikantaw. Mela daw l-imbirkini kollok fejna fil-200 ruħ hemmhekk, naħseb anke jaqbżuhom il-200 xi kultant. Immaġina, deħlin bil-bowt, 200 ruħ fi 11 nofs ta' billej kemm jinstema'. Mhix sewwa għax kulħadd għandu dritt illi jorqod billej, kulħadd għandu dritt illi jekk jiena l-argument irrid noqgħod barra fil-gallerija, fil-kwiet u fil-paċi, għaliex m'għandix ingawdiha. Jiġifieri hija nuqqas ta' rispett. Umbat u rejt. Jena ngħidlek waħda, oħroġ saq il-pjanti. Oħroġ saq il-pjanti. Jena ġatti belti darba. Alla ħaqsa li. Ara kif jaqbuża pajpu jaħas lill-ostra, jaħas kif ħarabli. Imma oħroġ saq il-pjanti. Għandek video ieħor illi wera
illi huwa fil-fatt qasamt it-triq hemmhekk, mela jiena kont mexja fuq in-naħa tal-baħar, fuq il-promenad li għandna Sliema. Qasamt it-triq għax tant kien hemm storbju ma flaħtux. Mela taqsam it-triq u tibda d-dej. Daw l-enclosures li għamlu. Mela inti minn flok bankina llum il-ġurnata sirna. Jiena biex nasal id-dar irrid ngħaddi minn John Off's bars. Waħda ħdej l-oħra, wieħed ħdej l-ieħor. Malli tgħaddi mela il-mużika ta' wieħed, tgħaddi ġol ieħor mużika differenti, terġa' tgħaddi mill-ieħor mużika differenti. Mhux jaqbdek u ġeħta ras sakemm tgħaddi barra mill-kejos li jkun hemm, U ġifieri aħna suppost ngħixu f'din l-environment, dal-famus environment, illi suppost u mbagħad il-ħelwa hija x-xahar li għadda kienet mental health, tal-mental health, tajjeb. Mela jiġu jgħidulek illi qed jiftħu il-clinics għal stress tal-mental health, very nice, mela le, u sawa jagħmlu. Imma mela jiena ċempilt il-kummissarja jew kummissarju tas-saħħa u kellimt il-segretarju. Mara kienet, sorry, segretarja, u għattila nixtieq nagħmel complaint dwar il-mużika li hemm The Strand għax ma niflaħix iżjed. Taf x'kienet ir-risposta tagħha? Għaltli hu paċenzja, għaltli mur għand psikjatra. Ġib ċertifikat minn għandu u mbagħad inkellmuk. Ma dik risposta. Inti suppost prevention is better than cure. Inti suppost l-affarijiet tara x'inhu jiġri. Tipprova twaqqafhom milli jiggravaw ruħhom biex il-bniedem ma jkollux bżonn illi jasal għal dik l-estremità, mela tiġi tgħidli hekk. Bqajt inħares lejn it-telefon ngħid il-verità. Jiġifieri aħna qegħdin hemmhekk ngħixu f'ġenn u suppost noqogħdu bil-kwiet u fil-paċi u ma ngħidu xejn. Ħmerija se nsemmilek, mhux sempliċement fuq il-bankina, mela aħna ħdejna għandna l-baħar, immorru nawmu hemmhekk. Tmur tom min huwa l-anzjan speċjalment il-Sliema hemm popolazzjoni akbar ta' anzjani. Ikun tajjeb għalihom minħabba li huwa qisu tip ta' hydrotherapy wkoll. Tmur fuq il-bajja, jiġik xi ħadd ħdejk bil-boombox. Issa, jien ħan nitlaq minn. Li ma nħattajt, ġibir. Il-Sliema, per eżempju, tista' tmur tinje point, tista' tmur Okay. exercise, tista' tmur. Whatever. Il-bombox u dal-speaker iż-żajr li jaqbad. Mela, ħan nitlaq minn hawn l-ewwel. Ġibir għattib ta' ħamalli għadhom jeżistu bil-radio. Aħna mela ċara. Għadhom jeżistu l-ħamalli minna li daw annimalli spiċċa. Anka jkunu għaddejjin. Imma kien hemm xi żmien li bdew niżli. Ma issa skoplew dal-Bluetooth. Din il-boombox għandu kun jgħidu. Dal-speaker żajr ikun jaqbad bil-Bluetooth, jaqbad mal-mobile, ovvjament. Ħamallat xejn. Aħna maħniex kontra l-mużika, jiena nħobba l-mużika, ma jiena nħobb nosma l-mużika li nħobb jiena. Mhux ibella li l-mużika li jrid ċikku Peppi min huwa. Tifhem, ġifieri għaliex illum ġurnata u l-teknoloġija, għaliex ma headphones. Eżatt. Ekku. Ma rridek tisma' il-mużika tiegħu da. U jagħmilha Għax ħamallu. Farida. Vera, ekku. Jiena għalija personalment hija egoizmu sfaċċata. ħamalla ċajlu dak. Moqdijiena. Għax bekk weġġaw, jekk tgħidilhom li m'intix edukat, daqqas iżwa, imma hemm kelma li ħamallu. Jena, biex nitkellem, jena s-sibt li għadda kont fuq il-program. Tistax iżommu. U għad probabilment, xorta ħazina, u ġabuni fuq il-xewka. Ħasbu li sejwer bruni, ġabuni fuq il-xewka, najt li bħalissa, fil-gvern hemm nisħamalli. U li għattajt inti konferma għaliex, għax dal-li għat naraw, dizzi dal-ħmieċ. Għax daħmieċ najdlu, ħmieċ, aħna najdlu pollution bl-Inglis. Pollution tfisser ħammeċ, ħmieċ, tal-istorbju huwa ħmieċ. U min ħammeċ, u min jagħmel il-ħmieċ, ħamallu tajdlu, għaliex, għax ħamallu ignorant li ma jirrispettax l-ambjent. Mela allura naħseb nhar is-sibt jien kelli mhux mit-miljon raġun u minn ġabni fil-xewka x'ħarseb preżenti medani. Nirringrazzjak minn ħalbi. Għax iba nerġa' nirrepeti il-problema li għandna bħalissa, mhux qed ngħid qabel ma kenniex ta' niftehom għax jiena niftakar fi żmien taħt in-nazzjonalisti. Ġibier jien għamil żmien kont noqgħod ta' Pjuri u saħdax ta' billi għadna nisimgħu it-tiġijiet li qed isiru fuq il-promontorju u fuq Palazzo dei Baroni mill-Wardija. So aħna morna l-Kwiet. Niftakar. U nisimgħu u komplejnet kemm il-darba qalu li għax hemm il-liġi tal-11. Mela allura biex is-sinjura tal-promontorju u s-sinjura l-oħra tal-bejba jagħmlu l-flus,
Sewa, jien nidħol business partner tagħhom. Fil-kċina. Fit-support. Fil-kċina tagħhom. Sewa, nippreparalhom l-affarijiet. Għax hekk fisser jidħal fil-business magħhom daw biex huma jaqraw il-flus. U jiena mbagħti. Imbilli għajdlek li tista' tagħmel mużika sal-11, imma ma jgħidlekx li tista' tdejjaq in-nies. Public disturbance tiġi din. Of course. U hemm il-liġijiet kontrija. Jiġifieri imbilli hemm il-liġi sal-11 ma jissinifikax li jista' jagħmel li jritu. Ekku. Ċorta waħda hemm. Ma il-biċċa xogħlu. Xorta tista' toġġezzjona u jwafqu. Billi, ħandur fuqek. Issa konstatajna li huwa ħamallaġni, sewa? Mela xtaba, x'id tajdlu da? Sejjaħlu da? X'id tajdlu? Ħamallaġ. X'intom tagħmlu? Ġbed ngħixu f'pajjiż ħamallu. Biex dal-ħamallaġni tippruvaw tafquh. Aħna provajna kwalunkwa tip ta' outlet fis-sens parlament, saħħa, mornant kulħadd. U kulħadd jaf hemm barra. Infatti, l-era biss ħarġet stipulazzjoni sħiħa b'ismijiet ta' kull min huwa responsabbli għall-mużika. Eżempju, aħna għandna kunsill lokali tal-Belt Valletta kif ukoll kwalunkwe kunsill f'Malta u Għawdex li l-era tagħhom is-saħħa biex iwaffqu ċertu storbju, għandek Industrial Innovative Solutions, Occupational Health and Safety OSA, Malta Tourism Authority, Malta International Airport ukoll, għax mhux just entertainment. L-istorbju mhux just entertainment biss, fis-sens tipo hemm spettrum sħiħ. Imma l-ħaġa hija dik. Lax binar għandek allu għax li tista' biha, binar għandek tal-industrija tal-bini u affarijiet. Aħna ġurnata sħiħa jkollna għax mill-10 ta' filgħodu jibdew. Mhux għalhekk qed ngħidlek. Le, mużika mill-10. Anzi bil-10. Mużika mill-10 tajjeb ngħidlek. Mużika tibda Mużika mill-10. Ġifieri intom mhix temporani l-ħaġa għax il-bini forsi temporani. Mhix temporanja, 365 days in a year. Kultant anke matul il-ġurnata matul il-ġimgħa. ħanajlek il-biċċat jiena mill-belt, veru mill-belt, però ma noqgħodx il-belt, laki li jiena xorti tajba li noqgħod il-kampanja. Sewwa jiena ma stabgħu nofsa filgħodu kont jitlaq u Malta ssir Malta ta' 50 żanilu. Jiena ma xi dal-aħħar ifettilli kont ma' bibtew nżidna l-belt xi 4 darbiet flaxija il-ġimgħa. U wara li għamil xi da, ġifieri jiena sempliċement mill rajt bajnejja. Għan nitkellem fuq il-belt, għax il-belt mort u bistajt bajnejja bid-dejja. U għandu nifhem ta' stiema, l-istess ħaġa. Jiena nirrealizzajt li daw l-outlets kemm jista' jkollhom covers? Nies. 20, 30. Ġewwa jkunu vojta. U n-nies qegħdin barra. Ejja ngħidu 30 cover, 30 mejda. Ekku. 30 mejda. M'għandek bżonn PA system. Jiena nipretendi li post bħal belt, għax issa di l-problema, nerġa' niġi għal-ħamallaġġ. Għax jiena li belt Valletta. Belt barokka. Il-belt bħal dik timlija dak il-ħamallaġġ, titkun vera ħamallu intu ignorant u ma tafx ġifieri. M'għandek gosti ta' xejn. Sewwa, issa jiena realizzajt. Jiena l-belt nimmaġina li t-tip entertainment li jista' jkun hemm. Jien naf xi grupp bħalma kunu mienna. Acoustics. Jazz. Imma m'għandek bżonn PA system. La għal-jazz, la għal-gitarra, m'għandek bżonn 20 mejda. Laqqas biex ħansem il-bridge għaw il-misfela u il-belt. Dej Vittoria, Dej Victoria. Misfela, il-bridge jismu, il-bridge bar. Laqqas dak najt m'għandu bżonn li hemm it-taraġġ kollu, m'għandux bżonnu. M'għandux bżonn. Ebda outlet il-belt, fl-opinjoni tiegħi, għax naħbdu għadhom il-Carnegie Hall di. Ir-realtà salvu hija illi l-MTA tgħidlek illi biex ikollok amplified music, believe it or not, irid ikollok ċertifikat ta' qualified engineer li jgħidlek li l-istabbiliment huwa soundproof. Ġewwa? Biex ikollok amplified music, irid ikollok soundproof place. Iġifieri kif jista' jkunu dawna barra? Iġifieri kif jista' jkun barra da? Imma l-argument għasandu għalfejja sal-sem. L-argument jista' jieqaf, ġifieri m'għandek bżonn tagħmel studji m'għandek bżonn iġib xjenzjati, da għandek bżonn naqra ħsieb komun u ma tkunx ħamallu. Ma tkunx tħobb il-ħamallaġġ. Għax dini, għax jiena naħseb jiena li biex tuħu gost. Jiena anka niddaħħa morna bar kont mada. Madwar kulħadd jgħid kemm jiflaħ bil-ħadd. Tinħanaq biex. Tinħanaq. Ir-realtà hija minflok qegħdin
propagating socializing li l-bniedem joħroġ Għaliex? u jieħu pjaċir fl-imkien, laqqas biss tkun tista' tisma' lill-persuna ta' quddiem. Issa, ejja ngħidu li jista' jkun hemm barijiet hekk fej hawn nies imsiken, ngħidlhom morda daw jien li tant jibżaw jintaqgħu magħhom infushom daw in-nies. Jidu ħafna storbju biex jintilfu fih. Għax bażikament li huwa mar tal-moħħda hija nevrożi. Imma jien ma nistax nifhem huma dawn il-bars u restaurants. Mela jiena ċempilt tal-restaurants għaw. Restaurants iktar u iktar, mela f'restorant il-Bużga Olja. Eżatti, tal-assoċjazzjoni u għatlu għax ma tagħmlux lista. Għatlu, u fejn ikun hemm mużika għolja? U fejn ma jkun hemm xejn biex jiena jekk irrid noħroġ nista' nagħżel. Jiena f'restorant ismani, jiena naħseb li għandha bżonn tidħol di il-Ministeru tas-Saħħa bijadi għax jiena naħseb li waqt li kell dik il-mużika għandna ġennek tagħmel ħażin, tfottilek nisma'. ċeħħat jgħajjat. Xid-debat biex tisma' tajb ma dak u jħajat ma jgħal. Ma dak, konna hemmhekk. Ngħidu minnaħa l-oħra biex forsi tiftaħnu. Issa, ejja ngħidu li hawn min iħobb dal-affarijiet, jiddispjaċini imma number one naħseb jiena f'ebda restaurant m'għandu jkun hemm dak it-tip ta' mużika tajjeb. Naqbel miegħek 100%. Tu il-belt ma hemmx stabiliment wieħed li għandu bżonn PA system. M'hemmx wieħed qatt tindurhom kollha. M'hemmx wieħed. Il-kelma background. Il-kelma background music għadhom ma jafux x'inhi. Eżatti. Ma jafux x'inhija għax jiena background music noħu pjaċir biha, imma it has to be in the background. Ekku. U l-ħelwa hija li meta tkun f'dar restaurant tgħidilhom bħalma għamilt jiena ħudu paċenzja baxxilu ftit. No, we can't because of the ambience. Anka speċajna. Ġifieri because of the. Raħa darba tela I'm the client ta' għattela jiena ġejt hawnhekk qed inħallas. Għatta xieġivi għatajm għalfejn it-tarraġ. L-istess ħaġa. Assolutament. L-istess ħaġa. L-istess ħaġa għal-jenna. U għalek għattilom għamlu lista. Min irrit imur jittarrax. Imma lanqas li tatuni għazla. Issa forsi min jgħajti u intsal fil-lum. Le, dak kollha kienu saru. Jena kimmur disco. Fil-mija. Jena kimmur nisfen. Alla ħana samil li mużika bar, jena ħana li kienu ħat minn dak li jek nikol. There's a time and a place for everything. U xarb u xorb kisaħ. U għek imur nisfen, jiet il-mużika għanna ġenninni, għax dik li. Ma dika mort nisfen. Ma mort nisfen, u jenet nipretendi li jek imort nisfen ser mur post soundproof, jien niftakar fi żmien konna morru postijiet wara ċertu ħin. Kien jgħalqu l-bibin ta' barra, minnu ġewwa. Smajtek xatt tala il-bibin ta' barra. Dikija. L-lum jitfarru fil-speaker fuq barra. Boxek, unfortunately. Jekk is-senti trid tibqa' sastatejta fil-lodu, umta, u qed tuħu gost, u sewwa tagħmel għax għalhekk mortem ġifieri, imma mhux indejja, ma jridx. Fil-fatt tiftakar meta qabel konna mpejpu ġewwa fil-restorant Sudana, sakemm ħarġet il-liġi illi inti trid toħroġ barra. Biex tbejjeb kħad kien jgħajtu, għax ħaj jispiċċaw, mux ħaj jkunu jridu jmorru. Kulħadd dara, kulħadd illum il-ġurnata jrid ibejjeb, jaqbad joħroġ il-barra. Ma l-lum sfortunatament, mux tal-li biex nisifejpu ġewwa tal-edna l-bħudu l-ħaxixa. Biex tara, allora mux ħamallaċ najdlu da. Mela, Billy, inti fuq l-istorbju, naf li ġili għamrtu protesti? Ija, l-għor wahda kienet fit-2020, niftakar kien hemm is-sindku Alfred Zammit. Fejn bażikament dan il-legal notice ġi maħdum jew implementat minn wara dar in-nies. Legal notice. Post. Mela l-operezza statejn dik naqbel. Dimment ma jkunx hemm l-istorbju, però mużika stasjata fil-ħodu. Mużika ġewwa, stenna għax aħna qed ngħidu l-MTA qed tgħid illi mużika m'għandix tinstama minn barra. U xejn. U issa ġara. Liġi overlapping another law, overlapping another law, u l-bniedem ma jasal imkien. Ġifjem liġi tmir l-oħra. Mbagħad għandek il-human rights li jippreżedu kwalunkwe tip ta' liġi. Ġifieri diki. Issa apart ġennix per eżempju li mhux kollok psikjatra u jagħmilek ċertifikat skont kif qalula. Għandi residenti għandhom ċertifikati, imma da ċertifikat taf xajdulhom it's permissible. Le, mela jien urrejtek li qed tibbati b'kondizzjoni tort ta' ħaddieħor.
Alright? U xorta mhux qed tittini ġustizzja mhux qed tittini d-dinjità. Għandek tfal tal-iskola matul il-ġimgħa. Mhux hekk, Ma ċaru ma każ. nistax tistudja, ma nistax norqod. Tfal bl-epilepsy, Mela. persuni adulti b'kanser, anzjani u da. Tinnitus, minn għandu cardiac problems, kollha taffetwhom. Mela, di Għandu kelbu. Mela, din l-ewwel net hija rikonoxxuta noise pollution li għam ħsara fis-saħħa. Jagħmel ħsara Għajda anki. bil-Malti, ħmiġ Għandi- tal-istorja. Ħmiex tal-istorbju. Ħmiġ tal-istorja. Ħmiex tal-istorbju. Jena jdu bil-Malti. Eżatt. Għax noise pollution. ħana li. Bl-Ingliż Għosti sabiħa, għalla ħarax manni Ekku, noise pollution. ekku. Għax għallu aħna maħnix moderni. Ekku. Kos irridu għadda, kalla ħana, Ekku. etna jxu fil-medju għebu. Mela najdu għalla. Ekku. Ħmiex. Ħmiġ tal-istorja. Ekku. Dal-ħmiex ħanadu għek, dal-ħmiex tal-istorbju, sewa li huwa rikonoxxut li jagħmel ħsara, ġifieri s-saħħa, jagħmel anke jkun hemm attakki tal-qalb. Ir-raġuni li pereżempju jekk da inti fl-ewwel ħinijiet tal-irqat, jekk qajmek xi ħsejjes jekk jagħmel li ħafna ħsara Anka marra tas-saħħa. Anka insomnia. Ovvjament. Jiġifieri fil-bidu joħloq- għal-ħajja ta' bniedem, skużi, Żgur. qottejtlu. U joħloq problemi oħrajn illi huma mbagħad ta' production, jekk tqajmek bil-lejl darba darbtejn. Fil-ħodu ħadd u majjien. Allora inti il-pajjiż ħajbati minn dik il-produzzjoni wkoll, u di qiegħda tiġi anke mill-Unjoni Ewropea qed tiġi ġifieri Hemm il-declaration. declarations Ila fuq il-nos. Imma għadhom ma forzawiex dika. Għadhom ma forzawiex għaw Marta, issa jiena u Marta mill-qed nara u illi għawena taw taħwit fil-liġijiet, tajjeb li liġi tważit mir l-oħra. Tajjeb, u dil ħaġa sa' 11 ta' bil-lejl, illi jisu tista' tagħmel li tista' 11 ta' bil-lejl. Tista' dejjaq minn tista' 11 bil-lejl. U jisu m'hemmx Fil-fatt. public disturbance ma tistix sa' 11 ta' bil-lejl, u mbagħad wara. Skont il-police imma- law, ġifieri għandek public disturbance, imma il-problema hija li inti trid toqgħod tagħmel rapport, u mbagħad trid toqgħod titlab bħalma ġara lili. mhux hekk. Irrid noqgħod nitla Titla' tixxed u tagħmel- Irrid noqgħod nieħed hemmhekk u deferita u deferita u deferita. Żgur. U in the meantime, xorta waħda jkun għaddej il-mużika, Mhux hekk. dik hija l-problema. Żgur. Issa il-polizija u koll, bir-rispett kollu lejhom, niftakar l-ħar darba għandhom edeja ħażina, għax inti għandek il-trading license. U trading license jgħidlek, per eżempju, speċifikament, illi bejsija u l-erba ma jistax ikun hemm ħsejjes barra. U jgħidlek wara l-11 irid jieqaf kollox. Però huma meta per eżempju kelli argument ma' pulizija, li sinu għalli sa' 11 ta' billej kollu tagħhom. Ġifieri, eżatt, diki. Għatlu skont, u ħares li għax semmejtu trading license. Umbat il-polizija ieħor meta semmejtlu illi dawn għandhom il-loudspeakers fuq barra. Ġifieri dan qed ngħidu aħna Mur kontra l-liġi tal-MTA. fuq encroachment dana li risposta tiegħu kienet dik encroachment sinjura għalli dik issa saret tiegħu jista' jagħmel li jrid. Għatlu iva? Għax l-argument qed jiġi dik parti mill-istabbiliment. Għatlu mela, sorry, għatlu mela jien għandi gallerija, proprjetà tiegħi. Sewa. Xtrajta jien mhux encroachment, għatlu mela nista' noħroġ il-loudspeakers fuq il-ġis. Sewa. Għatlu naqbatu nitfall budaj, għatlu għara ma tiġix tkellimni ta' un Sewa. mazzer. U hekk bistaw jgħamlu, għajdu li u għek xewwex, imma kiku jinnu U nibqa' il-bet. hemmhekk u nħallih Kiku jgħid. il-bet, Għax allura jekk Gregorjani. dik hija tiegħu. Użgu, għaddek ġew. Gregorjani, Għax what is good for the goose is good for the gander. U naħseb din il-liġi l-konfuzjoni kollha qed iġġib anarkija. Anarkija mhux tittajba, anarkija l-ħażina. Tajjeb li kulħadd jagħmel li jfettu li kif ifettu li. Jiddependi. Ġifieri din naqqas ta' Jekk ikollok bniedem li għadu kemm ġie id-dar għajdli inti minn chemotherapy. Inti taħseb li għandu aptit, joqgħod imur għand il-pulizija, joqgħod jagħmel rapport għal roħ kemm għandi. Għalix għattajt minn chemotherapy, ġej mix xogħol. Iva, Wara ġurnata xogħol. għax ngħidlek naqra, kemm hawn egoizmu illi anka fejn jidħol il-mart ma jimpurtu. il-martu mhux. Eżempju tiegħi biex ma raċet ngħid kontra dal-gvern. Mela jiena meta kien hemm nazzjonalisti bil-gvern, kont xtrajt farmhouse il-Mosta. Sewwa. U jiena kelli ħanut dak il-żmien u kont wara li kell. Jalla l-ħanut nitla dar nistri. Mela, warajja kien hemm wieħed kellu skossartijiet u bnihom garaxxijiet, illum bnew fuqhom jew mid-dar minn nies. U da meta rajt il-garaxxijiet jien naf kien hemm wieħed ma studaxxa, konna bi mela kien ma studaxxa għall-antika ma kienx problema. U mort sibtu s-sit għatlus ma tlu taf li għawek joqdu n-nies u xek. Tlu taf li għawek ma tistax tikrihom bħala għall-industrija. Għant najdu ġibri ġol Mosta, ġibri kor. Nofs. Fil-kor, village kor. Biba, ma kien tal-partit, ġibri tal-partit nazjonalista. Ġibri, jena mux jgħawd najt kont tal-ilda u kont tal-ijor, mus defendi l-ebda Ġesu Kristu. Jena għaddim l-esperienza tijaj. Mela,
La, l-ewwel ma kera wieħed li tal-aluminium. Nata id-dar. Mbagħad ieħor kien vulcanizer. Konna sal-id-dar kelli tħol tal-garax minn wara. Ġieli dom nofsija biex nidħol il-garax tiegħi għaliex għax kulħadd bil-karozzi tan-nies tal-klijenti u ma nistax nidħol fil-garax tiegħi. Sewwa. Dak iż-żmien jiena u l-eks mara tiegħi bdejna gwerra ġifieri, tellajnu niżlin l-assa drawna. Laqqas baqgħu bisaqsuna xi rridu ġifieri. Domna sentej għaddejjen hekk. Sentej. Ġifieri din qara tasbri di xi tal-lum, Sentej domna għaddejjin. Kien hemm dak iż-żmien il-Ministru ħansemmeh bismu Falzon u kienu ġabuhem biex jismu għalli tkellim għalli nagħmlu moratorium ta' 6 xhur għal 6 xhur daw jridu jitilqu. Għatlu għarrajt, les nissapporti 6 xhur. Għatlu però bil-proviżo li missa tgħid. Jew missija sal-erba' dawn ma jagħmlu x-xogħol għax jien niġi nistrieħ. X'imbagħad fejn nerġa' nżel għandu. Wara li domt nistenna 6 xhur, niskopri li da kien se joħorġulhom il-permessi minn flok li neħħihom. Imma dak li kien ċux biżżejjed li tahom karta. U kontem dik narratu l-mara qatt nisma' u minn Ministru Falzon, dan għaf, ġiet għajt miegħu kemm il-darba. U kelli dil-karta fidi, mort għand is-segretarju tiegħu sejn ġo minn għalija, kien għatlu sma t-taradi għatlu diħna għamilt pajl minna, l-żummu xarna, il-faħma kullum kien. Xorta baqa għajt bil-problema, sa' kemm bidel il-Ministru, meta bidel il-Ministru, meta għandu għal-fejn għant il-Ministru. Ekku ħanejlek. Mort għant il-Ministru, għatlu sma xda il-Pulizija għallu li għaxti għeda frozen. Deċiżjoni, frozen fil-village core, frozen. Daw garaxxijiet kienu għal karozzi. Kif il-Madonna qbad tikrihom l-tradesmen. Meta daw mhux posthom hemm. Mbagħad kellu jinbidel il-Ministru, mbagħad inbidlu l-affarijiet. Fil-fatt. Ġifieri biss taħseb li l-affett tal-lum. Le, laqa xejn. Qed issemmu il-Mart, mort tant audiologist jien, audiologist huwa speċjalista tal-widnej. U fil-fatt tagħmel li lista sħiħa hawnhekk tal-affarijiet għarhom. Għandek l-ewwel waħda illi se nispiċċaw biha u qegħdin diġà jarawha hearing loss. Illi ħafna minn nies ħajispiċċaw. Żgur, mela. Ma jisimgħux dik waħda. Jiena wieħed minnhom. Jiena tant kont ibbur diskors meta kont żgħir. Illum imbagħti. Tibda tbagħti biex tifhem. Mhux għandu ndur mal-lew żgħir. Dikja waħda mill-riżultati tagħha dika. Għandek tinnitus fejn kollu tisma' ringing ġew id-nek. Għandek meta jirrovinawlek in-nas li bdejna ngħidu illi mbagħad tispiċċa ma tistax tiffunzjona in general tajjeb. Għandek stress, ansjetà, dak mbagħad jispiċċaw b'disorder ta' depression. Ġifieri, għandek l-effetti fil-qalb. Għandek hawnhekk cardiovascular issues jgħidlek. Għandek kollox. U minħabba li inti ma tkunx tista' tistrieħ sura ta' nies, tispiċċa b'ħafna riperkussjonijiet imbagħad għax anke tissoċjalizza man-nies u hekk. Anke fuq ix-xogħol Ekku. Naf min telef ix-xogħol. Ġifieri ara kemm teffettwa. Jiena naħseb li ċertu storbju għandu jiġi ristret tal ċertu area partikolari li ma tweġġax in-nies. Li ma jkunx hemm nies. Għaw liġi, Għaw liġi. La-vis legali għal kif għamluha. Inti billi taċċetta dit-triq, inti hemmhekk għandek il-periferi residenzjali, x'ġifieri ħallejt dak l-istorbju jew bar siftħol. Le, il-belt, ismani, il-belt, jiena f'opinjoni tiegħi. M'hemmx argument. Il-belt l-ikbar imbeċilli tad-dinja, l-ikbar imbeċilli ta' bniedem li ma jafx jaqra from 1 to 2. Ekk imur il-belt, flaxija, jinduna, ġifieri da ma tix tkun ġenju, jinduna li l-belt m'hemm ebda stabiliment li għandu bżonn PA system. Ebda wieħed. L-aħħar darba qaro kaza kien hemm kunċert nazzjonali, kien l-Orkestra Nazzjonali. Kienu qed jagħmlu serata opera mbarazzjek u bl-istorbju ġej minn naħa l-oħra. Għal-gvern da, mit-turisti. Salf, il-problema, biex xaġa nota problema jien, li anka l-gvern, per eżempju, meta tara t-teatru l-nwaqqa, tajjeb, għanajdu l-nwaqqa, open air, tajjeb, anke hemmhekk, jekk tisma' eżempju il-mużika, taħroġ l bala, taħroġ l sal-parlament u iktar. Xkur, dik paprata oħra, dik paprata oħra. Anka minn naħa tal-gvern, m'hemmx. Xkur, nsemmilek oħra tal-gvern, mhux tal-gvern, ħanerġa' nsemmi nazzjonalisti. Ħadd ma jgħid li ġejt hawn konta tal-gvern, kien niftakar. Kienu il-teatru ta' għali, ta' Hollywood teatru ta' għali. Mela, jena kelli darba, ismi l-gvern li. Kelli play, ġiviri,
U konna, meta naslu, kienet play serja, konna meta naslu l-aħħar jiftaħ il-numero 1. U għaddiju, ma tisma xejn. Għaxum bad Men inti tiftaħ night club. Iktar jimxi Mela kif għamilt arena u biex tagħmel it-teatru u bat tagħmel numero kantoniera l-bot, qed niġġennu jew. Ġifieri dal-ħamallaċ Malti. Ħamallaċ Malti. Mhux illum ta' ġifieri. Hawnhekk għandek miktub any party, concert or disco taking place in the open air shall come to an end by not later than 2 a.m. provided that where the place in the open air where the party, concert or disco is to take place is part of premises licensed as a place of entertainment which lies at a distance of more than 500 meters from an inhabited area. Mela, ħawab fuq din. Għaxdin. Apparti din, aħna għonek il-rabat nesperjenzaw, mux ħansam il-diskoteka, xaw iktar minn wieħed. Tajjeb, nesperjenzaw storbju sħiħ, tajjeb li wassal ġifis ċentru tal-rabat u sewa, u anki Mosta u Naxxar esperjenzaw dal-storbju. Ġviri, li għettajt inti, l-istess ħaġa bħalma qed ngħidu, ġifieri l-istorbju qed tagħmlu inti rrid qed nisemmek jien kurnud bil-marti tiegħek. U l-ħelma u taffejtuhu għalikum bat meta kont il-qorti jiena u tiġi l-avukat tal-persuna li tellajt il-qorti u tiġi tgħidlek imma sinjura inti m'għandekx double glazing. Għattila skużi, għattila ġibrinti għattajdi li jena ma nistax niftaħ it-tiqa tiegħi. Għattila forsi jena Marriċ namlu. Imma għara Mnej safej tiġi tajdlek hekk. Iġifiri, qiegħed timponi fuqek, illi inti ġittoq tikkalzrata ġodarek. Alright, maluq, issa. Dan encroachment fuq id-drittijiet. Fuq id-drittijiet umani tiegħek, dan encroachment. Issa, għandek liġi tal-pulizija. Il-liġi tal-pulizija li tgħidlek, business hour regulations, jgħidlek remedial action by the police for the breach of the regulation, immediate closure of the premises for 12 hours. Or closure of the premises and cessation of any commercial activity for not more than 30 days. Iġu jek ridu l-polizija jistaw. Koħanelek, tafux l-stabilment tal-oħ. Tafux l-stabilment tal-oħ. Ma nafx, no. Kienem kas wieħed, sejt fl-imadana, neħħulu minna leċin kien naħat arrabat u kol, ta' miex ċert, kotanix. Pero naf ċert li mallem jossit jista' jkun għax ilu xi sentenza. Ma dak ilu malu, ma kienx sentenza. Għax kien xi update u hekk. Imma kien hemm xi każ fejn xi raħal. Di sentenza. Kavella. Jista' jkun għax within the same u rabat ukoll. Għax għamilta fil-fatt, għamilta sentenza. U minna lejha ukoll ġi projbit milli jirfes il-premises. Kellu qabad lavrant biex u ma jdardarix. Jom ma jkunx ta' periklu għal ħaddieħor biex żgur qas jirrepetu l-istorja. Jiġifieri hemm ċertu affarijiet żgħar fejn ċertu każijiet juħtu passi serji. Id-deċiżjoni tal-maġistrat ara kienet. The court presided by Magistrate Monica Vella heard the prosecution explain that the case occurred on the evening of the 17th of June 2022 in a restaurant in St. Paul Street, Rabat. With a live band shouting and karaoke as if it were Parcheville. In its decision, the court remarked that it is unacceptable, that people who are unable to live comfortably in their own homes, illi n-nies ma jistawx jgħixu fil-kwitu fil-paċi f'darhom, and be subjected to music and other inconveniences for the benefit of commerce, illi jkunu suġġetti għal mużika u storbju biex jaqalaw 4 soldi. Ġifiri l-liġi, għedilu għem sentenza, ovvjament. Ġifiri, il-mekanizmu għem jgħed kiridu jħadmu l-pulizija. Ma l-problema hija li trid ittella u l-qorti. Titella xut. Trid ittella. Trid titla differita. Imma din l-arukaza hija illi u l-istess ħaġa bħal inti jiena millux batta ma xi ħadd insomma fuq l-istorbju li jagħmel ċertu stabilment partikolari. U l-ħaġa kienet li speċi inti mort hemmhekk jew inti mort fejn dal-istabbiliment, allura inti jisek allura inti isek it-tieni
Allura għandu dritt divin Imma- da għax kien qablek jagħmel Le. l-istorbu kemm irid. Pero Din bla stenna sens. naqra, issa Kulli bla sens. issa ara naqra waħda din-liġi. Il-regolamenti li hemm għal Mhux kulħadd. Ġifieri x'inti ġejt qabli tagħmel li trid. Xorta waħda mill-human laws, għaw Eżatt, human rights żgur. laws u dan. Issa, ma ħarġux issa qegħdin jitkellmu fuq di L-Airbnb. tal-short term. l-Airbnb, ja. Xisimhom, mela allura fejn jidħlu dawna, ħajsaqsu lin-neighbors permess. Jekk tistax, u l-inna Għax ma forsi jsaqsunix Let's go, let's go, permess, eżatt, eżatt. jekk jistax jiftaħ baru restoranti li se jdejjaqna 365 days in a year, dik le, dika jaqbdu juhdu deċiżjoni u jitfaw ilek fħoġrok. U inti suppost kompli t-supporti, ju. Nishtina ċaħġa oħra jinta, ġivri, above all this. ħaniġi naqon u mill-li dajaq li l-kom, ħaniġi nitnejjek mill-li dajaq li l-kom. Imma bġiħ il-qaddisin kolla, ma għannix ħila, nattiraw turizmu surata ħan jizer, l-imbar, ejju allura aħna dem l-imbaras taħatti horni bilaw. Ejja, Rom, slima, jaddu l Imma din- Taħna dem kur Salvu. dak li jarme ħatti horni bilaw. Imma din ġejja mill-establiment jew ġejja mit-turisti. Għax jiena inti morna f'da l-bar. U x'għedni baxxilu kemm. Kemm ħallitu għol. Għax memx Ġifieri mela minn fejn hu ġej? Mill-establiment jew ġej? Ħabba l-klientela li għandhom mux Ġifieri għax għandek klientela ħamalla. klientela ħamalla. Pero no, ma naqbilx meja kemmek. Jiena dejjem ngħid li dement li inti kollok enforcement, it-turistu minnu u xinu, ikollu jobdi. Jiena enforcement dejjem What I'm ngħid. saying is this. Aħna dal-pajis, għax di importanti bis-sens on a wider scale. Dal-pajis tal-kavallieri, għan niftaħru bieħ tal-kavallieri, għan semmi l-belt. Madonna belt bħal dik. Bil-forsi niġdu l-imbarazz. Per eżempju, post minnu Sud-Amerikanti, balla studenti, jamlu storbju. Ina rajta xe għadhom bżar, jihdu pjaċir, imma ġifiri, hu pjaċir kem trid, mursi pala. Brispet. Bil-oħra, mela, issa qed ngħidu, u importanti ħankompli ma tgħid salvu. Mursi palqa, issa qegħdin għaw fenomenu ieħor da. Issa qed isibu għalqa fiha kif qed tgħid inti, eżatt kif qed tgħid inti. Eżatt il-qattu l-musma fuq rasu. Il-problema li janka li fl-liqi dawn, jekk inti għadek għalqa ma' ġemp da tali, inti titmur toqgħod tisma' da. Titmur taqal kbir. Bi-speakers daqshekk jagħmel sabu kemm irid. Imma biex tara fejn qed imorru. Jimxi. Iġifieri u fejnu. Eżatt, u fejnu se tisimgħu. Għallek billi stess, li doqquma, aħna nisimgħu. Minna ħata slima. Ġifiri l-istess ideja. Tixtaret kullum kien din. Di wildfire, da ġifiri ġifiri kullum kien. Jekku xalqa, jekku xem, jekku xaw, inti jina nitlaq punto de partenza u inti għamil li trit. Pero ġaħwaj ġek għamil li trit. Imma li li dejaqniġ, jek ijet ma ġembek, jek kienix marit, jek minix marit, b'saħti u niġi nitnejjak bil-Malti, jina Aħob iġir inti ma li id-dajaqnix. Ma jek ma tkunx mardu. Ma għax bieċaw mardu kumbat. Dikija. Illum il-ġurnata l-egoizmu li għaw sfaċċat, il-biraħ kont il-poliklinik, nistennaw barra, għax kien għadu ma fetax. Literally, ġifiri di pjazza fej mort jena, għaddej, bil-karrozza fis-7 ta' fil-ħodu jek joġbok, imma volum ta' bdejna nitħu għanna kolla, għadna mela datrux xinua, imma l-fej. Imma incredible tal-volum li kellu, ma nistax nifem kifet jisuq. U xtajdu l-am daw in-nis bil-karozza d-dejna di ħamalli u. Ġifiri, il-bicċa xolja. Għat inkoraġġu. Għaw egoizmu sfaċċat illi l-ewwel jien, it-tinijin, it-tilet jien għandat. Ekku, dini. Naħseb dini għal ta' kollox, jena. Egoizmu. Naħseb l-eruq ta' kollox, għaxed nedu cross the board, ta' Mani, jek bniedem tinkoraġġieħ, anke ma jkunx ħamallu jisir. Eżatti, għax memx enforcement. Isiru, Jiena. Għax għara kolħat jħu għos niftemu, ma zawx teħbib. Naqra, Meta jkollok it-tfal, sa. Niftemu. Meta jkollok it-tfal, jekk ma żommilhomx id-disciplina, jagħmlu li jridu. U l-disciplina importanti biex tagħtihom il-karattru biex jikbru. U l-istess fdi, jiġifieri inti fil-pajjiż, jekk inti ma jkunx hemm ċertu tip ta' disciplina u enforcement li inti qed tgħidlu di ma tistax tagħmilha u jekk jien għadlek li ma tagħmilix, jekk tagħmilha ħateħilha. Ekku. Jekk ma torihomx illi hemm is-serjetà Ġifieri d-disciplina u s-serjetà. Kunsil lokali allura, xejn. Edha combined. Pero nemmen l-Kunsill Lokali. Li ma sens. Combined. Lo jgħidu l-MTA, gvern, Ma l-kunsil lokali xillu xoħlu. Għax Pilatu Jele, jibgħat cover- tajjeb. Jina li xillu xogħol. Kunsill Lokali, dimment li għandu t-timbru tal-local governance, jista.
Diment li għandu l-bajlo. Għali xoħlu li jiddefendi l-interessi tan-nies tal-lokali. Infatti, Jekk mhux qed jagħmel xogħlu allura da, allura ħaġa taf x'inhi? Ma bis-suppost mixjin. Mela. Għax il-business. Meta tela eżempju sindku ġdid u din kienet verament kruċjali għal punt tiegħi li kont it-tambar li l-Kunsill vera għandu s-saħħa imma iż-żewġ naħat qed jilagħbu għalihom just customer care biex inti jgħodu jibatu għal-pilatu ta' tip ma sal-imkien. Meta tela sindku Olaf li qed jaħdem. Li mwet u siġijiet. L-ewwel xenati, kuħadd jiftakar. Mela seta' kwalunkwe sindku jew kwalunkwe kunsif, kwalunkwe raħal jista' l-għamela darba seta'. Jekk tmur eżempju fuq Santa Lucia kien hemm minority leader nazzjonalist waħdu, ibqija kienu kollha laburisti, ressaq fil-qorti settur privat. Mela kull min huwa fil-konsil, consigliers, minority leader, viċi sindku, kull persona għandu dik is-saħħa li jagħmel naqra differenza għall-aħjar. Imma mbagħad eżempju jobodu bandira bajda. Jiena bandira bajda, ħix tal-Kunsill. Indipendenti. Intella l-evidenzi jgħidulek moħħa ta' imkien. Wasal 200 vot, allora darba li tajjeb. Just ma tlaċ fil-Kunsill. Imma mbagħad jgħidulek billi tella qed intella l-evidenzi qed ikun ta' spalla u solidarjetà għal dawk ir-residenti li verament qegħdin ibatu biex u taf xiġri. Ġemma wara dak l-istess persuna jew membru fil-Kunsill jgħidlek qed tagħmel għarxejn u sama ta' tip, itellaqu fuq xi żibel fuq xi hekk. Mela li qed nagħmel jien tagħmlu inti. Jew kellha il-belt daħlu dawn il-unit tal-management. 4 persuni jduru madwar il-belt suppost jirrapportaw dat tip. Imma jekk m'hemmx enforcement, dawn huma għalija 4 pakket żejda. żgur. M'għandhomx awtorità, dan huma tip ta' nies 4 min nies qed jitħassu għal xi ħaġa li jiena u 3 misħabi oħra fil-partit u fil-grupp tiegħi. Ilna nagħmlu u nikxfuhom. U nikxfuhom għal raġuni waħda. L-awtoritajiet, għax qed induru, u dem l-istess ħaġa, ġifieri l-ħmieġ tal-istorbju. X'inhu jiġi l-awtorità? Il-biraħ ċempilt, jibatuk minn pilatu għal ħajfa zekket jagħmlu. Ġifieri ma jagħmlu xejn daw bażikament. Il-biraħ tlula ċempilt. Żiedet il-burokrazija. Burokrazija, għax hekk tiġi. Post weduna li l-eliminazzjoni tal-burokrazija. Zidnija. Il-biraħ tlula. Apposta qed jagħmlu forsi għax dawn il-kapitalisti. Ħallu l-kappell. Għaliex? Ħalli kappell waqgħad il-ġiżija tal-Iżrael. Għaliex? Hemm interessi. Ġifieri. Jiena Let's call a spade a Ara, spade. aħna maħniex kontra Hemm l-businesses, interessi. aħna maħniex kontra l-business. Ara, jiena kellha ħanut il-belt. All right? U jien niftakarni. Fis-sajf għax kont niftaħ wara nofsinhar, flaxija malli jsiru 6:09, 6 malli jidla bix-xitwa. Sewwa, baħ il-belt. Jiena lillum il-belt. Onestament. Nuħu l-belt, nuħu gost nidħol il-belt nara s-da stretta Mimlianis, nuħu gost nara triq ta' San Pawl u dik ta' tarax Mimlianis, ħafna nuħu gost nara ristoranti Mimlija. Ma emmod Il-belt ek ħaqqa. Ek ħaqqa, għalek kienet imblija. Mbagħad titla fir-retail. Hemm l-enforcement. Ma żewwa waħda, ma mhux biex restaurant irridu. Wieħed idoqlu l-kitarra, għadhom fresh. There's a limit. There's a limit. M'għandekx tambier. M'għandekx tambier. Xi ħaġa il-bet nimmaġina. Tipo jkollok violini, xi ħadd bil-pjano, xi ħadd bil-kitarra. Il-bet kultura. Pajjiż marokk kulturali. Biex tiżomm ċertu mal-post. Mhux disco ġal. U l-problema li nara hija xina ġin niżlu ħafna l-bek kif tafin. U sala stretta pereżempju ikollok mela bar ma' ġemp ieħor u wieħed jispiża liħor tal-ieħor min jagħmel l-iktar storbju. Ir-realtà hija dak Chaos, totalment. Stambiħa għanna għaj pika ta' salla. Għalok rimmejda. Għaxin jisma dak li qed tagħmel inti, għaxin kella ma jkunux kontenti. L-ideja jiġifieri jiena l-ideja dawn għandna ġarasom biex ikolli ħafna storbju. Isni għandi xejdu l-asfu li tħarrek bieħ. Nħarrek biex nġbad n-nis li għam għandin naħal U għoddimek jgħamil l-istess, un bat jgħol hemm ġojin, janni u li għal jkollu gardell, u konfuzjoni sħiħa. San loġik, ta' ġiri. Kif jinstemaw, meta tmur tisma' fil-Harmonic Orchestra, kun għadhom ekibda jinstema. Eżgox, un bat jkollok. Għax minn jifem naqaf il-mużika u billi. Da, jifem għaxan kiteb il-mużika u da. Jekk inti għandek kanzuna
ta' qiegħda minor u l-oħra qiegħda major, inti ħadd ħawat id-dinja. Issa immaġina għandek major minna u minor minna. Il-ħmiġ tal-host. Da, wassal għal-ħmiġ fiziku. Host jider ħamallu, jider vulgari. Ġiviri da mux għetnajdu, issa l-belt ħaqqa nbidluwa għanna post vulgari, għet għandek kollox biex bis. Ma kwestjoni mbagħad jeda naħseb fuq il-belt qed tintuża ċertu maniera biex ikeċċu ktar il-beltin. Alright? Għandek il-proprjetajiet. Ġifieri qed il-mużika tintuża biex keċċi il-belti biex jixtruha. Ġifieri dak l-iskop, l-iskop. Dejja mod indirettament ċertu residenti minn ċertu areas u nejjam. X'akal mod kif ġiet strutturata il-legal notice. Kważi mafja din. Però tola l-belt, edik. Tola, u huma sejbatu ta' tal-ristoranti ta' Iva, infatti il-titlu tal-UNESCO nata fuq l-autenticità tal-Belt Valletta. Però l-iżviluppatur dan l-affarijiet jobodhom. Jobodhom. So, waqqa kollox. Infatti hemmhekk niġi lura għalfejn ma natawx dar tal-anzaj fil-belt. Għax ma jidux beltin fil-belt. Biex nibdew. Jidem ngħid il-belt mhix ħa turisti biss. Qed tikkellem fuq l-Ikeris jew xiex? L-Evans Building. Anke jekk hija turisti ostra. Anke jekk hija turisti mur Venezia ħa taras tisma' dik il-mużika. Jon kella mur Firenze. Għalija ma hemmx dak l-inizjattivi biex il-belt. Jiena darba kont Firenze, vera, darba kont Firenze u ma kienx nagħmlu spiċċajna mor kien jisbu dak. The Red Lion għandu jkun The Red Lion. Imma minn barra ta' timmeħ, qudiem għanduna xejn, kum xaqalna xi ħadd qed ngħidu nismaw imma l-problema tal-belt. Il-Madonna l-mużika, imma ġewwa. Ġewwa, ma mhux. Eżatti, ġewwa jagħmlu li għandna tajna bir-ras. Għandek teknoloġija biex inti speakers dancer. Fuq ġewwa tagħmel retreat. Tista' tinżel, tista' tkun marta x-xogħol. Imma fuq barra le. Ekku, Jiena sibi, jiena wieħed minn dawk. Fil-gallerijiet jaraw kollox. Jiena wieħed minn dawk li ma niċċensura xejn. Imma biex ma tiċċensura xejn, ikun hemm l-ewwel ir-rispett u t-tieni l-edukazzjoni. Jiġifieri inti qed tal-burlesk, jiena titmur tara burlesk. Idħol ġewwa. Titmur għand prostituta jiena ngħid, ejja nagħmlu l-brieda lil-belt. Ħanajda kif inhi. Ejja nagħmlu l-brieda lil-belt għax nirtisib mara. Jista' jmur il-belt jgħid ħammu ejju hemm dak il-burdell. Imma ġewwa. Hemm ġewwa mill-li trid. Kif kien qabel wara kollox għax sura stretta kienet. U qabel kemm iktar disciplina. Jekk raw tifel taħt l-età, soldat kaxkar dar. Telefon kważi f'kull kantunja biex f'kas ta' emerġenza ssib, issa xejn. Ġifieri jiena personalment tagħmlu l-gentleman's club jagħmluhom hu. Imma ġewwa inti tista' tagħmel li trid. Għamel l-età jekk tagħmel l-età, għamel li trid, regolamenti, kondom, whatever it is. Imma l-belt tirrispetta. Għaliex, għax that is your bread and butter. U dik li mhux niftehmu. Issa u bread and butter, aħna l-kavallieri kull manna, neħi l-kavallieri ma baqanna xejn. Ma bekk iġib il-turisti ta' il-postijiet pubbliċi huma ta' kulħadd u kulħadd għandu dritt igawdihom u l-belt kont se ngħid hemmhekk hemm ħafna boutique hotels illum il-ġurnata, illi min jiġik f'boutique hotel biex iħallas dak il-mammont ta' flus bir-rispett kollu. Ma jridx joqgħod jisma' dak Boutique hotel mhux ġejjed ġifieri. Allura inti taħseb illi jiġik hemmhekk. Kolbu rifanz it-turisti ħabba l-istorbju. Għandhom raġun. Ġifieri inti qed tgħid li hemmhekk illi għandek it-turisti. Qed jitolbu refund, qed importanti. Ġifieri kemm hija ġustizza fuq min investa fuq dal-flus. Ġifieri mela aħna qed nagħmlu żball doppju. Għax it-turisti ma ġifieri sew qed ngħidu l-ewwel illi meta tidħol ġa stabbiliment u ngħidu l-baxxi l-istorbju huwa torta tal-istabbiliment, x'anke t-turisti qegħdin. Mela x'inhu? Ismani, għax hawn turisti minn kull kwalità. Jekk inti tiġġib li turist jien naf għandna Ġermaniż ta' ċerta età li ġi biex jieħu gosti għall-belt barokka. U irid hotel mhux bħal ma jsib kullu kien l-imbarazz kollu bħal ma xbajna nibnu hotel għandna tal-konkos korru ħalalla. Daħriet ambjent Malti, l-ambjent sabiħ, l-ambjent spettabbli. Mbagħad tħottihom bl-istorbju. Rid jeġġa fija il-belt. Imma aħna mhux qed nindunaw bil-Malti qed naqtawhom neħerna biex ninkul mara. Qed nindunaw jew mhux. U business wieħed qed joqtol il-business li. Sur Prim Ministru. Jekk inti veru trid toħloq pajjiż tal-kwalità. Min hawn tibda? Mill-belt kapitali. Min hawn tibda? Attenzjoni xejn.
U dejjem rispett u enforcement jimxu hand in hand dawk l-affarijiet. Jiena- Ma tistax ikollok waħda u ma jkollokx l-oħra. Jien naqbel perfettament magħkom ġifieri u naħseb li għandu bżonn l ewwel qed jemenda dil-liġi għax dil-liġi mhix ċara xejn, hemm taħwit fija nobis. U jemendaw il-liġi jagħmluha tal mod illi inti bil-istorbju tiegħek ma ddejjaqx il ma ġembek. Jien fil-fatt għamilt petition fil-Parlament. Belt nibbenja Apart il-belt. il-PA systems. Oh, let's go, Nibda apart- minn let's go, hemm. il-belt. Il-belt nibbenja ara trasqux fil-kunsil. Il-belt m'għandix bżonn PA systems, ħadd m'għandu bżonn jekk ma mhux seġġibu xi nies għandha torox għal kollox, ma mbagħad għażak għandhom bżonn jiġifieri. Il-belt imkien hemm bżonn PA systems. Li inti għalmenu jkollok DBs baxxi, ngħidu forsi għax dak li jkun illum PA system tfisser forsi biex nbiddel daqsxejn il-ħoss tal-kitarra ħanejdu hekk. Allora inti il-kitarra kull l-istess volum tal-kitarra. Imma inti għandek dak id-daqsxejn sound billi jifhimni li nbiddel ħanejdu. Kieku jiena ma nissokrajx għax in-nies Le, ma nistabu Ħajġieħdu lek li, għax dik il-problema. Kieku jien ngħid tisma' Għax l-belt m'hemmx l-entertainment. enforcement. Irid Allura- ikun Imma naħseb tip ta' Għax seba' jieħdu enforcement. Dik Għax nafx hija. enforcement. Maw enforcement ta' Jien xejn. naħseb għandhom jitlu tipo ta' wardens ħanejtek jew xi ħaġa oħra jivventaw isem fuq il-ħmiex tal-istorbju. Rajje? Imma Li kiku fis-sens in-nies li tipo- hemm Kif jagħmlu hemm xogħolhom. M'hemmx għalfejn Li kiku eżatt, ma nix Iva. għalfejn nżidu Għax iżjed. ħaġa diġà Iridu- hemm L-ombudsman għandek ir-regolament mbagħad xiswa. Ma regolament il-liġiet Imma- imgerfxin qegħdin. Imgerfxin għax ħartuhom. Iva, ma lek qed ngħid, lek ma apposta. Biddel ħoloq liġi tmur fuq liġi oħra ibniedem mitluf. Is-settur Iva, ma pubbliċi. teċtu, da jmur da encroachment. Le, eżatt, jien eżempju ħaddiema tal-feqas ma nagħti każ għax dawk dejjem jimxu ma' istruzzjonijiet. Tiġix Mhux tajt hekk. il-pulizija ma jfinx fil-liġi. Pulizija. Imma mbagħad dik li jiġri jekk Anna Marija Gerger u si pulizija li fil-fema tagħha ma jfhimx toqgħod tikwotalu. One biex il pulizija. Ma jiġri. Jgħidek titmur qorti. Ma tistax tista' tmur qorti jekk trid imma din mhux ma għamilx b'intenzjoni li la diretta personali. L-ewwel Ta' ma appoġġ l-ewwel ma għandek tibidel din. tista' tħajjek. Jekk inti tirrapporta, inti titmur Let's il-qorti. go. Iva, għax Ma waqt jekk jitlaw bħala dat, xogħol. sorry, jekk dat jikser regolamenti Pubbliku. pubbliċi. Allora Dik hija ħaġa tal-istat. Imma inti trid Mhux jien. titla' hija. Jiena per eżempju, Hekk meta ikolli kelli nagħmel. kastijaj tal-garaxxijiet, mhux jien ta' tellajthom il-qorti. Mhm. Mhux jien. Il-pulizija tellaw, Il-pulizija tellaw, imma u xorta min waħda tella jtella. xogħol Imma xajt Bħala xut, xut. dik il-problema. Imma tlajt Biss, xut. Imma dik il-problema. Xud Imma biss. xorta trid titla bħala xut. Dik Let's go. hija. Dik Li inkonvenjenza oħra ġifieri. Però mbagħad għandek ċertu pulizija jgħidulek inti tiftaħ il-kawża. Sorry. Jiddependi xi Ma tkun. mbagħad tkun taf għalfejn għallek hekk. Forsi dan jaf is-sit u marċi prekoraw. Let's go. Hemm ħafna intriċ, I'm sorry, Ħafna hawn Malta. Malta. Jekk I'm jekk sorry. intimidat mis-sit, per Jom eżempju, ta' fuq. jekk inti tkun xut, ma taħux biex tkun xut. Eżatt. Din għandha tkun li l-pulizija jisma l-istorbi b'udnejh jgħid hawnhekk jgħid l-istrument. Tra ta' stretta jaqbad maġġem. il-DB L-asta tal-DB. tal-pulizija tal-belt. Ma' Da ma jismawiex, jismawa, imma mbagħad nifhem li qed jibżaw. Mela, dal-axħar għandu kun il-ġimgħa li għaddiet jew ta' qabel. Il-gżira inti għaddej fil-bidu tagħha ħalli ma nsemmix il-ħanut. Kienet mietet waħda minn daw il-barranin f'dik l-erja, tajjeb biex ma nagħtix Sej il-pompa idea. tal-petrol. Viċin. U btitqabel hemm xi bar għandekun. Għandu, le, hemm wieħed minn daw il-ħwienet ħareġ il-mwiet u siġiet literalment fit-triq Fit-triq. in the narrowest part ta' triq. Mela, il-ġimal, la nafd il-ġimal qas il-ġimal li għaddiet, ma taħx permess, ma jnatax permess ġifiri, għadder qudiem il-bordu dan, għadu, ktibt l-enforcement section darbtej diġa, għadu, qudiemi faċċata tiegħi fuq Penali u mbagħad tituħ il-promenad. is-sanctioning. Fuq il-promenad kellu ħafna irregolaritajiet, għamel sanctioning, maddiċ ta' sanctioning, taħseb li ġara xi ħaġa, imma għadu għaddej. Ġifieri dik hija l-problema. 64,000 u ma ġara xejn. Ġifieri il-problema hija illi enforcement ma jeżistix u għalhekk ikomplu jiġri anka dawna. Issa daw pereżempju tellajthom il-qorti jiena fuq il-mużika. Ġifieri ili li tellajthom minn Marzu. Għadhom għaddejjin bil-mużika s'issa. Ma sorry ta' meta għandek kas li ministru keċċejta għax ta' 15,000 fil-ħabib tagħha. Keċċejta. U mbagħad għalek ministru ieħor ta' 64,000 fil-ħabiba u dawna għalilna sorry u naċċettawa. Daw għasem fuq, għazdu l-affarijiet ma jafux qed jagħmlu. Da ma jafux qed jagħmlu bil-fors ta' bil-fors. Għasem wara kemm se ħablu rashom bil-bar tiegħek. Kemm wieħed dak Castellun? Biex tara kemm qegħdin il-bot mill-poplu. Imma dik hija l-problema illi residenti tibgħat il-konsegwenzi 365 days in a year. Mhux dejjem Imma jiena 64,000 mhux minn tiegħek. Salf, jiena qed nara problema huma il-policies.
Issa, din tal-policies, jiena ġunju Marija, kont mort mlaqa, kienet ġiet organizzata ħażebbuċ, fil-Gazeta Nazzjonalista ta' ħażebbuċ, fejn organizza Dr. Delija, u tkellmu fuq l-istorbju, insomma. U dana ovvjament, insomma, mhux ovvjament, naħseb propja l-ħaġa naħseb li għeddeja n-nies hija da diskors fil-limiti tal-irħula, u naħseb minn hemmhekk ħarġet l-idea li jagħmel din laqa, però n-nies hemmhekk tkellmu fuq il-murtali wara l-ħin, tkellmu fuq l-after hours il-parties li jsiru wara nofs il-lejl, issa badna sistema ġdida bil-parti wara nofs il-lejl. Tajjeb, ħinijiet bikrin tal-istorbju tan-lob tan-nar, insomma, eċetera, eċetera. U li ġaraw illi ma sarax la oħra. Ġifieri dawn il-politikanti qegħdin jibżgħu ħafna. Kif il-fema tiegħi naħseb jien li l-opinjoni tiegħi. Illi ma jirfsux ċertu kallijiet, għax jekk jirfsu ċertu kallijiet ħajjispiċċaw, innaqsu mill-voti. Anka ġieli tistieden xi ħadd nafx itnejlek għax provajt. Nistieden xi ħadd jitkempju min-naħa tal- xi deputati jew hekk joqogħdu lura milli jiġu lek. Għaliex huma jibżgħu, qegħdin jibżgħu. Illi pereżempju jekk jiena ħanejdil isma' il-lob jew ngħidlu isma' il-lob tan-nar. Empju għalfejn għandu jibqa' wara ċertu ħin. Id-diskors. Allura jibda jgħidu aħna nibda nitlef il-voti minħobb in-nar. Ħanibda nitlef il-voti tagħhom ukoll. għall-argument tal-karozzi, dit-trakka tal-karozzi. Fondi għall-partit. U nibdew, eżatt, u l-fondi għal-partit, għandek il-fondi għal-partit, ħadha interessanti. Sponsors ġejjin. Jekk tuħdu eżempju, naqbel magħha il-Vital Star, Adrian Delija fetaħ kawża, jew għajna ngħidu l-Partit Nazzjonali, hemmhekk uriet punt kruċjali ħafna lija. Li l-oppożizzjoni tista' tiftaħ kawżiet fuq skala nazzjonali, mela fuq dik tal-istorbju. Il-kasment kienet jirfes il-kallijiet taħat, allora Żgur dik il-biċċa xogħol. Probabbilment ma kienx hemm kontrattur involut. Il-biċċa xogħol. Imma ejja ngħidu għall-argument. Il-nazzjonalisti fl-oppożizzjoni jew jista' jkun kwalunkwe membru parti fil-flop għandu s-saħħa jiftaħ kawża. ħanellek jina għatta minn darba. ħanellek għanna l-gvern ismani. Għandu għara, aħna għanna gvern bla skruplu. U oppozizjoni bla sinsla. Fid-dinja bħalissa fid-dinja kollha. Għaw kriżi kbira ta' leadership saħħitha. Fl-aħħar tela Trump għajdu li tridu imma da se jgħidina dirrit. U naffeqgħet miegħu, mhux kulħadd jgħidek u ngħidlek u ma naslu mkien. Hemm bżonn li ħanitkellem fuq in-nazzjonalisti. Jgħidulna x'jaħsbu vera fuq il-kaċċa, x'jaħsbu vera fuq l-istorbu. Mhux ma nafu xejn. U kull meta nitkellem ma x'għidu li ma nafux x'iridu. Ma nafux qed jipproponu. M'hemmx. Ma hemmx. Daw jibżgħu minn xi ħaġa li naħseb issa jiena kif nifhem jien, il-maġġoranza tan-nies żgur taqbillek illi ma tix id-dejja il-ħat ma ġembek. Ġew fuq barra Ġifieri din kif ħajindirizzawa, kif jindirizzawa b'mod loġiku. Għalek il-nazzjonalisti kienu tajbin, meta kienu fil-gvern, d-deċidaw għal daqshekk sigaretti ġewwa. Kemm fil-gvern. Dwaru se tilfu ma tilfu. U ta' seatbelt. Imma skużi, jekk gvern mhux kapaċi jagħmel dal-affarijiet, jekk oppożizzjoni mhix kapaċi topponi n-niżrijiet, allura daw għalfejn qegħdin hemmhekk biex jerdaw nebis. Għax jekki. Daw qed ma jirrappreżentaw il-ħadd. Dan hija ċara, il-gvern ma jrid jagħmel xejn. Ġeċ jiku fil-gvern fil-poter jiku għamil. U l-gvern biznis jgħat jishturu. Da jġitna jekk il-postijiet barra mirra ħali għamlu l-istorbju. Il-belt ta' slima dawn għedin. Realtà hija kullimkien. Il-realtà, għandu l-poter jista' jilleġisla. Għandu l-poter jista' jilleġisla l-gvern. Mela jekk il-gvern prezenti mux qed jilleġisla, mela l-għura għanna problema bil-gvern. Issa l-oppozizjoni miex qed taħseb li qed titlef il-voti u miex lesta li tkun koraġġuża biżet għara jena nixtieq Ma taħsbu ħażin għalli għanna nazzjonalisti taħsbu ħażin. Għax in-nies mejtin għal xi ħadd bis-sinsa. Xi ħadd b'opinjoni. Issa veru anke kirbtu l-kallijiet ngħid jiena, anke kirbtu l-kallijiet. Għajdu fl-aħħar qed jaqbes xi ħadd tal-poplu. U jridu ċar u tont. U jiena ngħidilhom daw li għandhom l-establishments. Għalfet timlu raskom li bil-fos biex tamlu l-bizitaw l-ħafna storbju, ifrankaw il-flus. Naqsu l-storbju, naqsu l-imbarazz. U jena najlek li xorti ħorġu jiklunni. U mela, mux xorta wahda. Issa jekkem daw l-studenti li bda l-imbarazz, għadda imbarazz najdlu ġibi, daw studenti. Sawa, jidu dak l-storbju. Allora, sipilon post, malu,
U joqgħodu anke salada fil-ħodu. Jekk inti tara l-gazzetta. Fit-pjeta fil-ħodu. Palma dejjem kien ġabin. Palma kien hawn. Min jaf kemm għamilt tħall fit-pjeta fil-ħodu. mela. Bis-sakra mejjed għax inkun għamilt il-xal. Kemm għal dar. Imma x'imkien magħluq. ħafna mill-postijiet fil-fatt anke barra minn Malta qed isibu ħafna problemi minħabba li hawn żieda ta' turizmu u qed iwafqu ħafna affarijiet jekk tara Barcellona, kollha Venezia, jiġri ħafna Però Malta speċjal, Malta speċjal. Imma għax aħna ma naslux għaliha. Jiena mor Dublin f'kull bar ikun hemm live band. F'kull bar. Imma ġewwa. Imma ġewwa barra ma tisma' xejn. Eżatt. Ingilterra. Tal-ħaġeb hawnhekk ġungla. Issa biħa mbagħad tmur biex tiekol wara 11 u ma sibim kien. Mela. U l-ħelwa ta' Malta, jekk inti tara dak il-video li tajtek jiena ta' Slima, jekk inti tara l-enclosure, issa l-enclosure huwa barra encroachment, jiġifieri għax qiegħed fit-triq, mhux fuq il-bankina, fit-triq aħna qiegħed f'Distrand Slima, tara ġo l-enclosure id-doqlok bil-live music, ġifieri da barra. Barra. Ġewwa jagħmluha eżattament fil-bib, biex żgur ta' barra jisimgħu wkoll. Ġifieri dur fuq il-bejt tal-Kaċċano, ma tistax ma tismaħiex. Ma tistax. Jiena naħseb li din again it all boils down propinjoni tiegħi. Enforcement. Laqqas dik. Because enforcement comes after. Eżatt, after policy. Il-problema li minna timexxi m'għandux gosti. 100%. Aħna għandna pajjiż li l-aristokrazija. Ikolla naqbel miegħek. U l-prodott tagħna u l-aristokrazija, aħna hawnhekk kienet il-ħabb tal-aristokrazija Ewropea. That is what we can sell. M'għandna xejn iktar xinbijaw. Maħniex Ibiza. Ibiza m'għandhom xejn li fl-istorbju. M'għandhom xejn. Aħna jħassana l-kultura. Ibiza rridu. Għandna l-istorja. Meta għandna. Bellezza. Madonna Sant'Ammen. Kull kantuniera. Għallawna l-barranin ta' għalla riskonna ħana dak iż-żmien. Ikum għandna xejn ta' bil-ħila tagħhom. Veru. Bil-ħila tal-kavallieri li Għanna belt bħal din. Mela. U mux flok nejnu huwa nseb huwa. Inkissu huwa nirravinawa. Lejna nħu għostrajt li sar ċertu restawri. Għazgu, 100%. Kappell u jiddependi xini. Daw ċoċati, bieċoċati, daw għada jista jarranġom. Jekk il-leġisla kif qed ngħidu sewwa. Daw ċoċati għandhom bżonn jiġi indirizzati. Jiena ngħid il-belt, daw nistgħu jagħmlu xibt bil-lej. U l-mużej jibqaw miftaħin il-lejl kollu. Ek, belt bħal dik. Kultura. ħaġa sabiħa. Bħal meta tkun hemm, ara meta jagħmlu bjanka u bjanka ġinija. Ara kemm jirrikorru n-nies. U kemm jieħdu pjaċir. U jekk xejn, billej ma jkunx hemm isħana ta' filgħodu li n-nies joqtolhom. In-notta bjanka għaxija ta' darba. Inti turist, imma turist. Għax ħamallax nisħiħa l-istess ta' ġifieri. Iva, imma per eżempju, inti fis-sajf, kenna sajf toqtol bisħana. Il-turist juhu pjaċir li kiku billej imur jara daw il-postijiet. Mela, mek kissabi. Iktar juhu pjaċir, u ma tista' jmur jikol. U tħallasna oħra. Pepi, jena l-estan ħallas forsi 5 euros, 10 euros iktar. U mur flaxija nara l-mużew, sa' għednedlu f'nofs il-lejl. Għanti jom id għax ma jgħamlux bieċarra, għax ma jgħamlux entertainment fil-mużew. Mela. Per eżempju. U jkollok diskant tal-meta t-murtikol, ek murtikol. Da, kun idea. Klassi. Da, ta' klassi, ju. Madonna Sant'Ammen. Ibidlu ftit it-tip ta' turizmu li qegħdin xandru. Per eżempju, dil-ġimgħa. Il-modell ekonomiku. Dil-ġimgħa morna l-Palast tal-Inkwiżitur il-Birgu kien hemm dil-kamra kien hemm bil-video hekk qed juri biex xogħol tal-ewxta tal-iskjavi. Interessanti xi qed mod biġir qed tismaħħa din. Dawn huma. Ma Santirmu sabiħ għamlu. Ġifieri hemm ħafna postijiet sbieħ. Ma ħassa daw l-affarijiet qed jiġu mitfin. B'daw ċoċati li jitħallew barra u dastorbi. Taslima, it's another case. Taslima, ma tippartendix għax taslima hemm Paċebil. Għandna il-Paċebil istora ma Slima, qed jipprovaw jagħmluha bħal Paċebil. Għax inti kullhom kien Paċebil qed jiġi. Kullhom kien Paċebil qed jiġi. Ekku, jiġifieri inti għandek pereżempju llum il-ġurnata Slima bħalma semmejtlek qabel. Tmur tom, mela għandna ħafna minn daw il-famużi beach concessions. Inti ma tmux il-beach concession, inti tmur ħdeħ ma free biex ma toqgħodx tħalla. Laqqas ma jħallukx fil-kwiet.
Għax Marja Santa wkoll b'daw l-imbirkin ta' amplifiers, kulħadd irid jisma' u l-problema hija illi dawn xi kultant ikollhom il-bejż jew ma nafx tajdulu intkom. Ħabba vibration. U tismaħħa ġoddar anka jekk tagħlaq it-twieqi u kollox illi iġennuk. Il-vibration, xi vibration. Dik hija. U hemmhekk verament irrelevanti kol kistampu. Vibration. Dal-pajis burfuq biex ussib xi sajnek għadhom jeżistu li ma tistax tom topless li ma nara xi ħażin. Sewwa? Għasir, minn daqsej. Imma mbagħad li tagħmel istorbju kemm da, dik tista'. Let's go, dik. Kulħadd tagħmel warek. X'affarijiet dawn? Għamel beach għat-top. For heaven's sake. Konna nsejni għadi. U l-ħelwa hija illi min ikun f'daru, naf nies, ġifieri hemm nies in-naħa ta' Tinja Point imsiken, ma jistgħux isibu laqqas kamra ta' fejn imorru, jiġifieri għandi ħabiba tiegħi għandha PTSD. Merħabba fija di, literalment poġilek fl-art bil-qeda, għax ma tistax tissapporti, tħoss il-vibrations. Issa, i qeda fi flat, ma nafx kemmu għoli u xorta tħossa fil-binja. Jena Nikolaġ. Il-Prim-Ministru, għal-xejn għamlu l-kampanji għas-saħħa mentali. Mux għalek. Namlu dal-20 dal bardu n-nies. Illum ċempluli mill-OPM, għax il-biraħ tlula najdlek il-verita splodejt, uqbattu ċempil bdejt inċempel kullimkien. Mela ċempilt l-MTA, mela l-MTA jibatni għan Transport Malta. Transport Malta reġa batni għan l-MTA. Għatlu liħor batni għemmek. Un bat spiċċajt ma nafx kem dom tindur, battu ċempilt l-OPM. U għattilom, the buck stops at you. Intkom tridu taraw kif se tbidlu l-policies u kif se tirranġawhom. Għax ma nifilħux iżjed. Kwalità, jekk veru qed jagħmlu pajjiż ta' kwalità. Li mhijiex kwalità. Daħam Allaġ. Sorry. Inti ma tridx teżisti, inti trid tgħix. U tiftakar meta kienu jgħidulna your home is your castle. Ma dak l-Ingliżi kienu. Dak l-Ingliżi kienu. Għax il-castle naħseb qed jinkiser nara. Laqas tista' toqgħod fil-kwiet f'darek. Intruder, din hija intrusion. Intrusion, Intrusion, m'hemmx tgħid ma tistax toqgħod fil-kwiet. Għax x'inhu intrusion? X'inhu hekk mhix intrusion. It's ridiculous. Jiena nemmen jekk trid taqla l-flus. La kemm tifla. Jiena jekk il-Prim Ministru jgħidenna li mhux intrusion jgħidu li fejn noqgħod, ħallem u naqbad l-speaker u narek jaċċettakiex. Sa 11 ta' bil-lejl, f'11 ta' bil-lejl tfejlu. U għandna. Għallele, għaxan batak it-tamel, t-tarma trak u t-mullu fej id-dar. Illu għat isma. Nitfallu xi waħda minn dawn tajjeb xi deska. Għandek il-Convention of Human Rights. Jgħidlek Convention on Human Rights guarantees the right to the peaceful enjoyment of possessions. Mela d-dar tijak miexi il-possession tijak, l-ikbar possession nasib li jista' jkollok. U anka para public order, mek jedaf ta' Malta. Raħħa. X'affarijiet daw? Jiġifieri l-policies tajbin, l-enforcement u meta imexxi. L-enforcement imexxi. Dik li għajdula l-political will. Yes. Political will. I agree. U l-problema li l-gvern. U laqas l-oppozizjoni. Laqas l-oppozizjoni. Ġifieri għandha kriżi kbira ta' tmexxija ġifieri. Għalhekk qegħdin fis-sitwazzjoni li qegħdin fiha? Hija tal-waħx li issa bħalissa qed jagħmlu kampanja għażewni fuq il-Repubblika. Mela Repubblika, għax Repubblika tfisser tirrispetta l-ħadd. Titilu kellha 60 sena tal-indipendenza. Lura morna mhux il-qudiem bir-riklami għax di oħra, lip service, riklami u tlellix fuq television, kemm trid kieku biex ngħidu l-ħobbet il-ħelt u di u l-oħra, meta niġu għal-fatti. This is a big problem. Ma jsir xejn. This is a big problem. Dik il-biċċa xogħol kollha. U dik qed ngħidu qed tinferex kullhom kien. Bdejna minn Paċvil, u mbagħad spiċċajna sa Sliema, u mbagħad il-Belt, u mbagħad Ġalliqi, u mbagħad Ġaddjar. Mbagħad fil-baħar. Ġifieri inti fuq il-baħar. Fuq il-baħar ukoll. Samilux kien video fuq il-baħar dajsa. Marsal Ford. Ma nafx fejn kien bowt, storbju da din, u minn kien hemm maġen bukrat jismagħhom. Imma ġifieri dik kullhom kien, ġifieri din ġennata ġifieri samilux għalu l-istorjari minn hekk imma ħila dik. Għax daw spiċċaw ġifieri tant ġew għal bibhom daw. Tant ħaddu droga fuq id-dajsa ġifieri. Li spiċċaw jagħmlu fuq id-dajsa mhux ma tifmuni u spiċċaw bit-tfal ġifieri qed qegħdin jarawhom dawn u marru wafquhom. Fuq id-dajs da, ġivda, din dal-albibizmu, għet jispredja. Kullum kien u dal-ħamallizmu, kif għet jgħid sew salvu, dan u ħamallizmu. Ħamallaċ. Umma għandek. Dan huwa virus, u ħasra, jena jħdu għal-jom kim iridu għax nitkellem, jena kif nħossa najda. Dan huwa virus. Bħal kull virus ieħor,
jekk ma taqaflux, da jikber, un bat ma twaqfux ta. Iva. Le, ma Għax tistax tikkontrolla. mbagħad liħor jibda jgħid jekk dak qed jagħmel hekk għaliex jiena ma nagħmilx hekk. Jitħanser kulħadd ma nitħanser. Kulħadd. Jimmilux hekk għamel, kien hemm ta' ġembi qabad jagħmel mużika darba dartejn tlieta, ma darba ħriġ l-speakers tiegħi, u taħtilhom fullon, u tfajtlu koġdet. Koġ mużika tqażżek, kelli tqażżni, kelli nitlaq lem, ma fqajtlu. U ma mellix it-raba darba, ma mellix mbagħad. Fint? Xi kultant iġibuk b'darek mal-ħajt li jkollok tagħmel dak li ma Hekk kollok tagħmel, hekk kollok. U għaliex imma għax il-forzi li hemm illi suppost qegħdin jipproteġuk, illi inti suppost għandek id-dritt illi jipproteġuk. Tittieħu li Għax qegħdin. Tiġu li Qed ħallas għalihom hekk sawa Jena l kontattat oħroġ saqħi. Ekku. Ma nistax norqos triħi b'dan l-istorbja, namel xi ħaġa ħanqod insaqqi għal-mien. U għadsaq il-pjan. Kieku jien hekk nagħmel kollu il-belt, ħalli jiġi xatt waqqafni mbagħad. Le kemm ħaddu? Bħalma tawna l-parir. Hemm bżonn. Għax dak kien il-parir. Kiena meta kelli il-kwestjoni tal-mosta sin kon spiċċati ġifieri. Miġnun u ġennuk. Għadni kif tħalt noqgħod hemm il-mosta. Timbradda, U d-dar on-sejl kienet diġà. Iġennuk. Mbagħad dak li solvejna l-problema. Imma tiġġennen, Żgur. Tiġġennen. U hawnhekk salvu qed jindiressa xi tajba, u din interessanti ħafna, ħafna. Illi inti bl-istorbju li jikkuġinaw ta' ma' ġembek, jew nkella attivitajiet ħanejdek li dejquk, tajjeb ħad tispiċċa d-dar tiegħek tiswi inqas. Iva. Dik oħra, Għax inti tnaqqas il-valur, issa salvur di bijek ħadin, ħaneħles minna. Fimt? Iva. Ġifieri din qed tispiċċa anke l-investiment tiegħek qed jispiċċa minħabba dawn in-nies li jiġu jitnelħu minn kulħadd, naqqas U qed tiġri kullimkien għax inti kull ma jkollok garaġ jaqbad jagħmellek change of use. Alla jbirek jaċċettawa għax kwalinkwa post illum il-ġurnata sirna change of use jaċċettaw u jiftaħlek bar f'daqqa waħda. Minn bar u bat joħroġlok imwietu siġijiet barra. U bat jagħmellek enclosure. U bat issa jiena di ma nistax nifhimha x'hekk hija outside catering. Mhijiex enclosure. Outside catering, you are out for the elements. Mela terġa' tagħmel kabina hemmhekk. Għandu jkun hemm regoli għal barra u ġewwa mhux enclosure. Jekk inti outside catering. Mela biċċa drab jew Waħda wara l-oħra. Jiġifieri aħna qegħdin noħolqu iżjed problemi. B'dak li qegħdin nagħmlu wkoll. Ma kollox imur lura għal min qed jagħmel policies. Ġifieri din il-problema madduri. Taħsib, ħadd ma għandu ħsieb, dik il-ħadd qed jara l-affarijiet sal-punta ta' mnieħru. Mela jiena s'issa rrid insir miljonarju. Mela biex nisir miljonarju sa hawnhekk irid nagħmel. Mela nara sa u ma narax il-futur kif se jaffettwa l-tfal tiegħi, l-tfal ta' tfal tiegħi wkoll. U kif qed tgħid inti l-liġi dawn għalkemm inti tista' tħarku, il-liġi tiffavorixxihom għalfejn, għaliex inti tispiċċa titla' xut. Ma allura jilek ħajiskomodak. Forsi ma tix turi wiċċek, forsi ma tix tiġġiet ma' n-nies. U tkollok tispiċċa tiġġiet ma' n-nies, ma allura minn ħaċempel bjaħseb għal-artejlek jena nidħol fi ġlida ma' da, u bat jagħmel l-vendikazzjoni, u inti dawn tinsix, dawn ħafna minnhom ikunu ċertu poter ħanejlek dawn Alla jaf minn fejn u ġej. Għadda biex jagħmel li jrid. U jħollok l-kwarta tal-bankina. Ġifieri da m'hemm bżonn għax għandhom il-body cam. Jekk jien rapportajt store b'eżempju Stardust Street hemm xi bar jew tnejn, ħanċep il-pulizija ħimorru għandi l-filma tiegħi. Okay? Jew xi door cam u għalfejn għandu din oħra, din għandha tkun change of policy. Għalfejn għall-pulizija għandu għalfejn ikollu xut. Il-pulizija jmur hemmhekk għandu d-dibimeter jgħidlek inti hawnhekk m'għandux. M'għandux iġviri. Huma l-iskuża tagħhom li m'għandhomx ways of measure. Jkollu. Jiena xajtilhom il-pulizija. Jkollu Allora, because it has to be calibrated. Mela allura ħamġu morru lura għal-policy maker, il-policy maker, irrit jom id-dibimeter. Da bħal meta iridu jaraw. Għada xaru fuq minn ikun fis-sakra. Fertilizer. U jridu jaraw l-affarijiet kif huma. U jridu jisimgħu lir-residenti, jridu jisimgħuhom. Waqa fara spiċċa dak iż-żmien illi jinjorawna iżjed. Illum il-ġurnata aħna we are a lot of residents, jiġifieri residents mhux is-slima u l-belt biss. Aħna qegħdin għaqda llum il-ġurnata ta' residenti. Kemm toddu?
Għandikun qegħdin xi 6 jew Tal 10. lokalitajiet? Aha, inti Jaġa. taf. 6 lokalitajiet ġifieri. U mill-inqas, hemm xi membri ma nafx. Between 6 to Naf li hemm 10. il-bet, slima. Marsa Skala, Marsa Xlok, San Paolo l-Bahar. San Paolo il-Bahar. Bħala qdiet, għadkom il-membri fl-qdiet ovvjament. Iva. U kemm qed jgħodu da? Jien għalija it's an open membership għax ma nemmix noqgħod nistgħu dak tip min jibat li għalija taswik ikun membru. Aħna the more the merrier. Jirrikorru n-nies ġifier protesti, pereżempju jiena naf li graffiti pereżempju Iva, u bifer. le. Iva, infatti Graffiti aħna graffiti. naħdmu magħhom ħafna. Infatti grazzi ħafna graffiti. Le, biex nsemmu l-kulħadd. Jidilli anke l-Alternativa Demokratika kienu jiġu xejn. Sandra Gauci Iva. No, u qed Min kien hemm iktar? Popolari kol kien Aha, jiġu Arnold Castola. Għandna Kassola. Imma hemm ġifieri anka ġifieri minn diversi villages u towns minn Malta u Għawdex, għax anka minn Rabat. Konsilli jiġu għal tal-korsa ta' konsilli jiġu. Jibbattilhom invite. Dak id kien hemm fl-aħħar protesta tal-graffiti kien hemm waħda minn tal-Kunsil tal-Beċċir għadna għaddej minn fejn Knisja ta' San Pawl. Wiċċa xel isu jien mhux suppost kelli nkunaw. Mela kif tista' tittefendi? Għalek qed ngħidlek. Qiegħda fir-ritratti. Ġifier l-leġislatur ma jiġi. Jien battilhom email laqas biss, sorry ħankun imsiefer, xi skuża banali. Sorry għandi l-maraħ twellet. Le laqas Xejn. Mela dan kompliċi mal-establiment. Jien dem ngħid, tista' tkun qalbek tajba fil-partit, imma skont il-partit, la tħadd fil-partit. Ma qed nifruħ tal-issa. Inti ħadd tagħmel dak li ħajjek il-partit mhux Beħruħek, bżonn. Iva, l-xitan għajdu ritri. Xenita oħra li. Mela ġifieri inti qed taħseb li l-partit volut. Fuq il-legal notice tal-bed valetta. Għandekx dubju. Il-partit Fuq għadrom t-għamlu. Fuq il-legal notice tal-bed valetta, l-ewwel artiklu kien, ok? Il-partit laburista f'dak il-każ tkellem fisem il-rappreżentanti tal-Kunsill tal-bed valetta. Laqas biss free vote, laqas biss free speech, xejn. Saru literalment kumpaniji privati, kemm PN u PL. U dejjem ngħid, 2 coins out, 2 faces of the same coin. Biex nkun fer, il partit Nazzjonista kien għamel xata fuq tal-istorbi tal-belt. Kien ħajja task force ma wet itch. Il-Partit Nazzjonalista? Ma fil-Parlament ma kienx. Il-Partit Nazzjonalista fil-Konsil wieħed task force. Issa, il-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni fl-istat. Ma jiġu jipprotestaw jew le? ħanaraw ftit. Fl-ewwel protesta iva ġew. Malija mhux jiena rrid noħloq il-protesta. Huma jekk huma kontra. Imma ġew. U petizzjonijiet għamilt huma m'għamluhomx. I'm sorry, hemmhekk qed turini jiena li aggressja tara minix partiġan ma narax sawnek biss nara ortre, naf x'inhi l-logħba, għax huma mhux jgħidu azzjoni biex jitelgħu huma. Speċi they keep riding the hatred against Labour u dat tip, ħalli they have a clean win speċi ta' imma fil-parlament mezz res u mozzjoni, fair enough, imma diġa kienu outnumbered. Il-mozzjoni li tresqet għaddiet jew ma għaddietx? Ma għaddietx, għax kienu outnumbered mill-PL. Jiena, imma mbagħad minn war 20 però, jien għalija iktar xtaqt vot fil-Konsil li bdew jgħidu li Alfred Zamita kienar kienet iċċaħħat il-vot. Ma baqgħux jippersistu. Il-vot ċivili. Allora, jekk għandem bżonn il-Konsil lokali bħala local government biex tapprova jew tappoġġa legal notice, dak il-vot għafem ma sarx. Għafem mhux ħajjeġa jsir issa, miż-żewġ naħat, b'kandidati ġodda, ħanaraw fejn il-pożizzjoni tagħhom. Sempliċement vot irid. Vera ma nistax nifhimhom dan nies. Le. Għax daw qegħdin jiddegradaw il-prodott tagħhom. Immaġina, issa għandek 5-star hotel. Sewwa, u jien naf tibda tagħmel il-rodeo, pereżempju fil-xismu. Għax hawn erba' ħamalli ignoranti. U hemm ħaġa oħra. You're degrading your own blood. Martin Luther King. Jekk dawn qegħdin kuntenti jitilfu l-voti, huma xejn jieħdu minn taħt. Minn dawn l-istabbilimenti li qegħdin jikkawżaw telf ta' voti għax blokka appartamenti ta' residenti titlef ħafna voti. Jekk eżempju għall-argument jiena ex-labist nammetti ex-labist u tlift il-fiduċja ħabba fek l-iktar. Għax bħala l-belti tiġi salabni u dat tip. U l-belt ġibta ruffjana biex ma nużax il-kelma. Għax kull sezzjoni tal-belt valetta tiġi privatizzata. Evans Building, mux dar tal-anzjani, lukanda. Santirmu waslu sal-mużaw, il-komplement ta' Santirmu ħalloħ għax kien hemm xaġa ta' Dubai Spa Hotel. U ħalloħ fejn kien hemm il-maħżniet. Hemmhekk ħalloħ. Hemmhekk ħalloħ. Dek taf kemm ilha hu.
Mhux illum ta' dik minn żmien l-Amministrazzjoni Nazzjonali. Issa ħanajdlek Mhux illum. kif iż-żewġ partiti huma l-istess. Ta' Evans Building ilha minn 2011. 2011 min kien hemm fil-gvern u fil-Kunsill? Il-Nazzjonalisti. Wieħed beda Evans Building jiġifieri. jien sa fejna fija tender kien illegali u hemm xi kawża. Issa qed nittama li jekk taqa' jew taqa' ta' kontrija, il-gvern jew l-Kunsill tal-Belt jgħidu isma' Evans Building. I'm sorry, żlaqna, għamilna żball, imma dik dar tal-Nazzjonali Beltin. Għaxi anka eżempju, sabiħ li kun hemm daycare center fil-Kunsill, ma għalfejn. Hotel liħor. Għalfejn. Ma Madonna għandna hotel għandna wies. Issa, Għanna bżon karin capacity study jridu jagħmlu f'kull lokalità. Ma diġa nibdew minn hemm. għalitilhom laqda tal-hoteliers. U mela, l-MHR. u minn UNESCO għandek il-kwota tal-lokandi. Issa eżempju, naqbel kun hemm day center tal-anzjani fil-Kunsill, imma għalfejn fil-Kunsill misluf, mhux blokka. Għax, back to square one, back to my point. Ma jridux beltin li jiqdu mod permanenti fil-belt. ċaru kaza. Marija għandha naħseb tfittex. Iva, kemm ngħidlek Martin Luther King kien qal din is-sentenza u nemmen ħafna fiha jiena. Our lives begin to end the day we become silent about things that matter. Ekku. U din hija l-importanti. Din hija għax apparti Aħna l-politikanti, apparti l-politikanti, realtà hija n-nies iridu jqumu, in-nies iridu jqumu. Speċjalment iż-żgħażagħ. U jridu jisemmaw leħinhom, u jridu jgħidu, issa daqshekk ġbajna, u jekk in-nies iqumu, il-politikanti riqdin kemm huma riqdin, ikollhom iqumu. Ara għal neħila l-kappell Isabel Bonnici. Żgur. Issa kienet sentimentali dika u għal-frillu ruħi qalbi dak it-tifel u dejjem fit-talb tiegħi. Però għajmet il-pajjiż. Għajmet il-pajjiż kollu. Iġifieri. Qed tifhem? Iġifieri dak li rridu aħna, illi n-nies iridu jifmu, illi they can make the difference. Jien niftakar kont mort talk u Perit kien qal one person, persuna waħda tista' tagħmel id-differenza fit-triq. Persuna waħda tista' tagħmel id-differenza f'lokalità, persuna waħda tista' tagħmel id-differenza f'pajjiż. Imma dik il-persuna trid tibda tħeġġeġ l-oħrajn. U dak li anka bdin il-post u podcast ma nafx tajdula, dak li qed nagħmlu aħna qed inħeġġu n-nies biex jiftħu ħalqhom biex jitgħallmu l-liġijiet u d-drittijiet tagħhom għax minn hemmhekk trid tibda billi teduka n-nies illi jkunu jafu x'inhuma l-drittijiet tagħhom u mhux jibilgħu dak li jgħidulhom. Għax ħafna drabi kulħadd jibellalek dak li jrid. Palma għamel, bir-rispett kollu lejh, il-pulizija meta qalli le sinjura sal-11 kollu tagħhom, no, mhuwiex hekk. U jridu jitgħallmu n-nies. Eżatt, iridu jitgħallmu n-nies illi jistgħu imeru u li jistgħu jaqbdu u jgħidulhom, no, m'għandekx raġun. Jiena salbi raħstex ħadd qalli u inti mhux inti t-tortija għu, ma tafx noqgħod kwiet, ma tafx blaħħa. Aħna nistgħu noqogħdu kwiet jgħidlu. Kan parir, jiena jtuni ħafna minn dal. Iva. Kemm ituri dal-parir u inti ma tafx noqgħod naqra kwiet meta ngħidlhom għax neħħew lill-programm u inti ma tafx noqgħod naqra kwiet, iżgħod blaħħa u tilaqtit. Għax hekk jippretendu li kulħadd joqgħod kwiet? Mela, issa għod gawdi. Ma issa ma toqgħodx tgħid li għax norqod bil-lejl. Għax daw di oħra, Ekku, iva. In-nies jordu bil-lejl id-dar. Però jekk niġu għassirna biex nbor nipprotesta. Iva. Mbagħad. Anzi, għajdlek, kelli ħdejja. Għamilli petition, għamiltlu l-petition jena, imma mbagħad meta ġejna s-siwa, no, nasek ma taromx. U da għed protesta drittijak, ta' għed protesta. Għafna kazit fej kienu jiġi fuqi, u mux naqa mużika, xarwara feta ħbar taħtu applika. Bil, meta l-protesta li mis. Jien nħabbarhom, jien ngħidu. Alla bil-forsi tġarra biex timxi ċaqla inti. Jew kella bjela koppa ta' selezzjoni, diġà jeġgħu gergu, għam il-votajt għal l-aħmar. Jiena naħseb ta' però. Tafak fin-nar ġajt il-votajt lu. Problema psikoloġika. Ija. Aħna nemnu n-nies li attwalment m'għandniex dritt. Għax maħniex mal-min. M'għandniex dritt li noqgħdu kalmi fid-dar. M'għandniex dritt u allura da ma jistax għalla lira. Għazgu, għektu. Jaqla lira, ma ħalli ħati għabbir. Ma hemm dik il-mentalità
Inti ċi tiftakar illi aħna bħala pajjiż dejjem konna. Allura dejjem tagħmel differenza. Ara l-Franċiżi malli qalulhom xi ħaġa tal-pensjoni kif niżlu fuq. Ożgu, m'għandniex il-kultura, m'għandniex dik il-Franċiżi. U l-aħħar le. U għadna lil-Charles għatlu l-Franċiżi u għed mill-pajjiżi antiki Ewropej. Ħafna pajjiżi Ewropej twildu l-bieraħ bħal-Ġermanja u l-Italja, daw għandhom tradizzjonijiet. Għandhom tradizzjoni individuali ta' imma Franza għandha tradizzjoni tmur lura iktar minn 1000 sena bħala nazzjon għax Franza ilha renju. Ħassad li mhux dejjem kienet maqgħuda u ġieli imma dejjem kien hemm kingdom kbir Franza l-Ingilterra l-istess. L-Ingliżi kienu għamu kontra r-rel bdiewa pereżempju fil-Medjuevu, aħna anke aħna suppost. Naħseb dak iż-żmien konna il-Malti kien aħjar mill-lum. Ekku ħanejdlek. Meta ġew. Però ħankun naħseb dak kienu ta' dawk lawċin. Lawċin. Monroy ir-rewixta mhux Malta bdiet. Għawdex, ħafna nisma jafuix. Laqas le ma konx. Da met sentej ma waslet Malta. Kemm kien ilhom Mela. U kien tinsiex kienu fl-aqwa tagħhom il-Franċiżi sentej qabel. Le Monroy qed ngħidlek kif ismin. Fl-Monroy, ir-rewixta bdiet għawdex. Għawdex, da met sentej wara sentej waslet Malta. Fl-axħar umba tiġibri, imma għalmenu fl-axħar għamu. Imma, illu spiċċajna għanna kolħad bla nizla. Ija, kolħad jibza minn kellu. Li għacċetta u joqla. Dik il-problem, għalek irridu nedukaw in-nies biex norruhom li għandhom vuċi u l-vuċi tagħhom għandha dritt li tinstema. Biss jiena naħseb ħana li kien naħseb hemm bżonn li b'xi mod ikolkom some kind of consultation to present the case. Għaliex, għax il-kas mhuwiex biss ħalli nkun krud, mhuwiex biss kas egoistiku, isma' jien li tnorqod. Il-kas huwa tal-prodott Malta. Ġifieri din bħalissa d kampanja pajjiż ta' kwalità. Dak hija waħda mill-kondam għaliex. Għandna Malta għandna t-turizmu. Issa t-turizmu kif nafu għandu hemm kriżi d-dinja kollha. Ħafna postijiet Barcellona jgħidu tourists go home. Venezia l-istess. Venezia, Firenze. Imma ġast il-kwalità. Mhux qed jgħidu barrix turizmu. Kwalità. Kwalità. Ekku. Iwa allura aħna x'ħadd toħor qed jarmi l-imbarazz isna dejjem niġbru żibel ta' ħadd ieħor. Kollox. Ma jiena ngħidlek li laqqas il-problema ta' ħadd niġbru l-imbarazz, naħseb aħna qed noħolqu. Qed noħolqu biex naħolqu l-imbarazz. Ħanajlek għaliex għax imbagħad ikun hemm imma diġà għadhem minn fuq. Għaliex għax hekk inti tħalli restorant jiftaħ, mux restorant għaxaw l-barijiet la, tu kejtar għall-imbarazz. Da mbagħad se jkun tagħmel ta' madwaru, ta' madwaru jagħmlu bħalu. Għandna bżonn daħlu għafrasna li il-prodott Malti tat-turizmu sewa bħal l-Ewropa kollha ilu imbjaħ bħala prodott ta' kwalità. Jien għalija li tmur il-belt, il-ġimgħa flaxija u tisma' dak l-istorbju kollu. Mhuwiex kwalità. Xamallaġ nifab totali. Tmur tieħu kostikol, forsi tisma' naqra. Background music. Jekk inti tisma' fil-fatt il-pubbliċità li jagħmlu l-MTA bir-rispett kollu lejhom, inkun jaraw in-numru. Għax zidna dik hija il-numri biss. Dak kien hemm sejri never mind the quality do it. Imma il-realtà hija inutili jkollok 10 studenti bir-rispett kollu lejhom illi jonfqulek 10 cents. Mhux hekk. Aħjar ikollok 3 jew 4 illi jkunu ifimni jifilħu u jiġi jonfoqlok 2000 milli 10 cents. Mhux ovvja di. Imma dawk diffiċli dik il-biċċa xogħol. Imma għax minti xed toffri u għax inti moħħok fin-numru. Għalhekk. Għax ma nafux nagħmlu l-isports biex nixbdu turisti ta' kwalità, hekk tiġi ċans li jiġu nagħmlu dawk il-rejms kienu kienet jagħmlu fis-sajf. Buġibba. Sejċi palissa. L-axħar ta' sajb kien jiġu kemm. Minix up to date. Dawn il-sejt. Dawk jiġu ħafna nies, dawk jaqraw. Ma dik hija għax in-numru. Kull ma jaraw in-numru. U daw. Daw li jisfnu għaw xin ma dofxiex kien. Dawk kien jiġu da' shows. Laqqas tajt jitħlulek f'xi hotel u ġifieri għax ikun hotel tajjeb u qed jonfqu l-flus hemmhekk għax jitħlulek f'xi wieħed minn daw ix-shortlets. Ikunu xi 20 f'kamra. Biex żgur jifrankaw. Meta żibirti ġifieri da skwadak żgħir. Lek se tmur biex Xek. Imma dik il-problema. Jiena mhux qed nelekkeċċihom il-daw. Inutili. Jiena pereżempju darba meta kont qed niżgħir,
konna morna backpacking, konna morru ħafna backpacking, veri. Wasanna mal-frontiera tal-Svizzera u tħanna l-Svizzera. Waqfet bil-karozza, għanna xed tamlu. Backpacking, għal-nar ħanaqtakom. Tamlux darbohra. Għaxek jaqbtukom, jitfawkom il-barra mill-Svizzera u hemm xi 5 snin ma tistax tersaq lejn il-Svizzera. Għax ma jgħidux imbarazz. Li għatlek jiena d-disciplina. Ma jgħidux imbarazz. Ma jaqbduhom, bħalma konna bla solt. U ma jibżawx minnhom għax huma turisti ma jkellmuhomx. Għanna ma nistgħux li Malta ġanna problema ta' riżorsi. Ġifieri, jekk ħanġibu turisti tal-qamen ngħidulhom hekk, daħħa jużawlek ir-riżorsi. U inti ma tieħu. Mhux hekk, mhux ovvja di. Fil-fatt naħseb li waħda mill-problemi kbar li għandna. M'għandniex pużer. Għax hekk inti da jiġi. Jaħli l-ilma, jaħli l-elettriku. Draniċ. Ma xed ħallilek propjament. Ħallilek. Problema ħallilek xejn. Xwabli tmur minn taħt ir-riżorsi. Bil-fors għax inti da jena jduħet li turista kwalità. Ju da kemm il-bon jista' jieħu. Imma jekk xej il-turista kwantità aktar jikri xi karozza, jew inkella qabaddek xi driver miegħu, idaħħallek forsi xi koka miegħu, iġiblek min jinaddaflu l-flat, mhux joqgħod inaddafaw. Da jiġi jmurlek f'restaurants. Waħda wara l-oħra, mela. Anka daw il-postijiet. Però dawn lura l-istorbju illi qed nikkoġunaw. Daw il-turista kwalità, jgħidulek fejn ġejt hawnhekk. Jiena ħdejja hemm hotel eżatti u bħalma teddu tal-botek bħalma rajna hemmhekk tal-botek hotel fejn daw qed jipprotestaw ġib daħħa jmorru pajjiżhom lura. U dik fuq il-gazzetta ġifieri. Billi, dik fuq il-gazzetta. Jiena kont l-Umbria dal-aħħar. U għandhom raġun, ta' min jaf kemm ikunu qed iħallsu għal dik il-butik. Mimli Ġermaniżi, Svediżi, Olandiżi. Daw il-klijenti li rridu. Mela għanna erba m'għandi xejn kontra, m'għandi xejn. Il-problema taf x'inhi li ilha minn 2017 il-belt bil-problema ta' storbju żidni ilhom. Ikollok bżonn mit-tnejn. Mela issa. Imma ir-realtà hija jekk inti tilħaq iżommilhom disċiplina anke lil dawka illi huma żgħar li huma ifimni. No problem jena. Iżommilhom id-disciplina. Mhix problem. Eżatt, ġifieri. Tajjeb illi jiġu. Imma mhux dejran di country. Eżatt, dik hija. Ġifieri aħna m'għandna xejn problema li jiġu. Le, assolutament. Imma li jobdu ir-regoli u l-liġijiet tagħna. U il-problema tibda mill-airport. Illi meta huma deħlin iridu jgħidulhom ekku hekk. Mill-airport iridu jibdew billi jagħtuhom xi karta u jgħidulhom this is not acceptable, that is not acceptable. Jiena darba tfakkarni mort it-Turkija. Hekk jagħmlulek, mela. Fuq il-bas, sakemm wasanna Istanbul, tax kemm qalu li tagħmel di ma Kif għandu jkun. Aħna l-Eġittu. Hawnhekk jgħidulek mallu dis tagħmilha, u tagħmel kollu bażikament, għadhom trid. U li fi wieħed fuq l-Airbnb. That's right. Tiċċievi kopertiċità. Jiena li kieku nagħmilha fuq kull min jiġi Malta, irrispettiv jekk huwa shortlets, longlets, whatever, biex huma jkunu jafu. Hemm il-liġijiet Malta mhux free for all. Free for all, le. Żgħażagħ meta jsib jieħdu. Ngħidlek teżagħżugħ li hu. Teżagħżugħ li hu. Jiena nifhem they want to sow their oats u bħalma jgħidlek l-Ingliż, imma hemm limitu. Hemm limitu illi ikunu f'pajjiż ieħor iridu jirrispettaw il-liġijiet ta' dak il-pajjiż. Bħalma aħna meta mmorru pajjiż ieħor nagħmlu hekk. This is the point kollu u li għandhom bżonn jibqa' pereżempju il-Partit Nazzjonalista, ma jistgħux jiġu ifottu l-prodott Malta. Din il-punt kollu, jew l-prodott Valletta, jew l-prodott Sliema, ma tistax. Għax inti dak il-prodott trid tgħix bih. Issa jekk inti titlef il-prodott it-tajjeb il-kwalità, se tispiċċa b'dab l-imbarazzu. Bħalma konna ngħidu fil-Malti, tiftakru kont tgħid illi bil-kelma mela jiena niġi ngħidlek daw imorru lura f'pajjiżhom u jgħidlek Marija Santa jgħidlek leħi mela ma niġix. Jekk kont qed naħsibha. Imma jekk imur lura u jgħidlek kemm ħadd pjaċir. Jgħidlek dak il-post fejn hu. Milux muġizista insomma da barranija. U morna l-belt. Għadha piċċita l-belt dak dawlu għek xinti tħuħax il-belt. Sabiħa mens. U mbagħad għaddejna. Sabiħa mens. Li raġa għajjem il-belt. Dalu l-kappell. U għadha piċċita. U marna insomma ċarastat taqt li hawnhekk ġungla. Da raġun. Għastista tgħaddi ta'. Għat li hawnhekk storbju da doqlek, joħor doqla. Infatti, għaswaqafna.
Parla nizlin, niġlu lem, u mat morna ġabbar zaħir, fejn doqna għam mużika baxxa, u ħadet Tista' titkellem. karatteristiċi u hekk. Mela. Antika, le piċi. Dik hija l-biċċa xogħol. Mux għet nipretendi li ġol għannejja. Ifimni affarijiet U anke l-għana, per esempio, di xaħġa oħra, l-għana Maltija għanda post enormi, u din n-taħħa jien għandu ġviri għaw, ġa restaurant u għek. U ġili għedu lek, kif ħaddoq bis mużika Angliża? U ma stax jgħidu il-barranin. Issa il-barranin il-kultura tagħhom hija differenti minn dik tal-Maltin. Aħna mmorru ndoq għal-Maltin u għal-Barranin. Sorry, nerġa' nibla dak kollu li għaspunti tal-għan, nerġa' nibla kollu dispjaċini. Eżatt. Dispjaċini li għaspunti. Ma għalux l-argument. Ma Kif malla li għal-argument. Niftakar, qabel. Kull night club jien niftakar. Jiena lekk għatlek titfa' il-budaj. Bil-Maltija. Għal il-kostum Malti inventat ma jeżistix. U t-tassew dawn, ġifiri, il-Maltin jgħatu kasek u d-doq jisek jtem ornament fil-kantoniera jgħatu kasek. U kon hemm erba jgħatu kasek u jgħidu lek prostat u għek. Imma l-barranin tiskanta, xin jisimaw il-Malti? Tant jifqu dawn. Jiffaxxinu. U jisimaw, u jiġu jgħidu lek imma what language you speak? It is Italian, it is English, it Fil-fatt is meta tkun Maltese. imsiefer, jekk jisimak titkellem bil-Malti, U jihdu pieċi, aħna tfalom. Bizzeja ta' għas il-lingwa għas Malti ma jintaqaw maħħom iservu. U jgħidu għapem, we want more. U jgħidu l-korridu iktar daw, ġiviri basikament daw jgħidu pieċi, flok namlu erba namlu għampi 10. Il-realtà hija mhux quality tourism biss iridu nġibu, aħna rridu nagħtu quality product ukoll. Għax jekk inti tagħti quality product. Il-quality product. Eżatt, jekk inti tagħti quality product, u mbagħad awtomatikament jiġuk quality tourist. Għax let's say, inti jekk inti ħatmur innaf Dubai għal-argument, semmiġ Dubai, ħan semmi minnaf pajis iħor. Ruba, Firenze. Firenze, tmur pajis, għamru ċina, jambir mort ċina, inti tmur tħoppi xej, tisma il-musika ċiniza, ma tifhem xejn, bażikament. U tara l-kultura tagħhom. Tara kultura. U tara sfid. Ma tmur xej tisma' hemmhekk u tmur tara nies tal-West, tmur tħoppi xej tara nies libsin il-kultura li għandhom huma. Ġviri, u di l-istess ħaġa Malta, u Malta rridu il-prodott tagħna Malti, inta speċjalment il-belt, ikun hemm dawn il-bars, ikun hemm li inti tintroduċi iktar il-mużika Maltija. Ixini l-mużika Maltija? Jiena niftakar Paċevil, jiena ħanitkellem way back in the meta Malta l-indipendenza, niftakru dak iż-żmien ġifieri. Dak iż-żmien samet interpreta politikament jagħmel lejti, ma jiena kont tifel dak iż-żmien, sa għax kont tifel. Allora l-affarijiet taru, imma Malta nbidlet dak iż-żmien. U bdaw jiftatu il-restaurant, għax konna fuxi fil-restaurant. Dak iż-żmien kien hawn ftit biss. Ħattillhom bil-missier, kom dejt nisparfa, ħattom il-wimpi. Niftakar dejjem l-istess post konna mmorru. Kien ikun. Bla, ġennu għax kien ħadd kienu raw restaurant, ma kenniex ma dak iż-żmien. Anka hotels ftit kien hawn. Hotels, għadha Sheraton, il-Hilton, The idea was to create quality. Niftakar dak iż-żmien. Mnalija Butlins kienu. Butlins, l-Ingliża, kumpanija kbira Ingliża tat-turizmu tal-Masta. Niftakar il-Prim Ministru maċċettahom dak iż-żmien ġelivier maċċettahom. Għaliex? Għax l-idea kienet li konna kwalità. Jekk trid tara d-diżastru sar Malta mit-turizmu, issa min qed li titkellem politikament, ma dawn huma fatti. Mur buġibba. Mur buġibba. Marija Santa. Ara, l-idea x'kiet ta' buġibba, għad baqa' minnhom vilel, kondo. Ftit. Bil-swimming pool magħhom, baqa' ftit. Dik kienet l-idea ta' turizmu ta' Malta, li kunaw turizmu ta' ċertu kwalità, li ġijaw, niftakar bħal ta' ċenċ għaw ġex, niftakru ta' ċenċ. Jiġu nies niftakar darba kien exhibition hemm. Għazdik ma baqa. Kien mill-Labor dak iż-żmien. Dal-aħħar morna minna protesta buġibba u xekk Kien aħna. hemm Ġermaniż, avukat, il-mara tiegħu u tifla niftakar, da kellhom trullo minn hawn għall-pool. Kien exhibition, laqqas indenja roħu jiġi jara, għax kien joħroġ miħdej trullo, għodej il-beach, fuq il-pool, imur jiekol, jerġa' jmur it-trullo, u ma jiċċarax minn hemm, għax da, u għandu ħajja hektik il-Ġermanja, u daġġew biex jirrelaxja. Mux dik li Da kull klient li għandu bżonn Malta, li daw jgħidu ħammurnħu butik hotel il-belt, għax du kull istorja tal-butik hotel, tal-butik hotel, li mux mur fil-hotel li jek morta u mortem. Individual attention. Sawa, daw ġew, da hotel sabiħ.
Flaxija joħorġu, l-luru restoranti, għara dajder sabi, għara dajder interessanti, jazlu, imma mux dak l-istorbi, il-kwalità ta' għaw. Ġiviri, aħna l-ewwel qabel kollox, qabel ma nqisu, ejħan kunu kattivi, ejħan kunu egoisti. L-ewwel ma jdu nqisu apparti residenti, kważi għanet waħjara li jom residenti. Bħalissa qed jgħidu. Ma jgħajdu waħjara li jom residenti. Imma għanna prodotti nbijaw xbin. Għanna prodott bellezza, illi ħafna pajjiżi jixtiequ kellhom dak li għandna aħna. Uniċi fid-dinja aħna, aħna u rodi biss. Aħna. Li konna mmexxin minn ordni reliġjuża. Mela. Minn ordni kavallereska. Fimt? Aħna għandna biex niftaħ uniċi. Għandna uniċi bħala tempi. Għatin nesċin nkisru. Uniċi. U kull kantuniera hemm xi ħaġa xtara ma. Għatin nesċin nkisru. Bini jikraħma kollum kienu. Jaxej. U laqqa. Naqra sport, Min flok. Umbat tara reklami tal-MTA, il-Blue Lagoon. Le, u l-Blue Lagoon iġibu vojt. Ma jġibux il-realtà. Ġungla. Ġungla si. Ġungla. Oġebuwa kamil darba di fuq barra. Mela. Kem sendu munitqu Il-fat emmin jgħidlek, I won't go again. Użgum, ġebuwa, kienu ġebuwa di. Għandhom raġun. Veru għakkat jiġu, Għandhom raġun. Insejt, rajta din, imma ġebuwa ġifiri kien hemm ħafna reviews. Użgur reviews, reviews. U kontrija kompletament. U jgħidulek, u not go again. U don't go, jew kera don't go, don't take it. Imma il-ħaġa dejjem qed tispiċċa dejjem fuq il-policy makers. U hemm il-problema. Il-ħowta merasat inten, kif jgħid U ma jridu jbidlu, u ma jridu jbidlu l-affarijiet. Kemmuna, kienu marru l-graffiti għamlu sew. Żgur, mela, żgur. Nirranġaw, ekk għandek interessi Mhux hekk. tiegħek int personali. L-istess baqgħet, kollha l-istess. Jo ta' sieħbek, jo tal-kuġin, jo tal-neputi, jo tal- ma nafx ta' min. Literalment, wieħed fuq l-ieħor ikunu, hemmhekk, literalment. Mela, ħalli nibdew nagħlqu. Int x'għandek xi żid biex tagħlaq. Jiena li ngħidilhom lin-nies, qumu, ibdew semmew leħinkom, tibżawx titkellmu, għandkom id-drittijiet tagħkom użawhom. Toqgħodx tistenna li protesti b'hekk tibqgħu tagħmlu xi ħaġa. Aħna bħala slima dal-aħħar minna resident meeting fej ġibna il-professor Andrew Attopardi, kien il-moderaturu, ġew il-pulizija u tkellmu u ħatna pjaċir ħafna. Stidinna l-politikanti kollha, però mhux kollha ġew. Min ġie, ġasta minn saqsik. Ġew tan-naħa tal-Partit Nazzjonalista biss, tal-Partit tal-Labor ħadd ma ġie. Importanti dan. Aħna kull manna tnejna fin-naħa tagħna, ġifieri kull manna voti ta' nies. Nejn u bwieħed. U Clayton Grima, Clifton Grima. U għadnilhom jekk ma tistgħux tiġu intkom għax nifhem li forsi jkunu biżi. Għadnilhom għallan qasibatu li xi ħadd taħ iva ma bil-mitluf toħol li tista'. Dawk intom bil-voti tagħkom. Naqbel miegħek imma. Intom l-ewwel interess. Imma laqas dawk ma ġew. Ma tajb li kollha fuq minn ġie minn ma ġiex. Iva, u mbagħad u issa ħanamlu oħra jekk alla jrid f'Jannar. Id-data f'Jannar, data? Id-data tentative date hija 22 January. U ħadd istidnu l-politikanti jiġu? Di ħatkun no mal-pulizija ħanamluha biex inkunu nistgħu ngħidulhom aħna x'problemi għandna u huma jgħidulna min-naħa tagħhom x'jistgħu jagħmlu biex jgħinuna biex nistgħu ngħixu ħajja jar. Għax fl-aħħar mill-aħħar huma għandhom il-liġi. Għatlabtu mal-Ministru xi laqgħa hekk? Mal-Ministru aħna darba morna u tkellimna ma' Michael Falzon. U kien riżultat? Darbtej morna. Għalinna illi kien hemm xi fondi għal CCTV cameras, għallinna biex tistaw tamlu dawka biex forsi jimmonitorjaw minħabba n-nies u l-dgeġwiġi għalli jkunem, emmek. U xiex, ġibbi CCTV cameras x'tagħmel? Biex għal-naqas ikunem iktar monitoraġġ. Ġifieri issa rridu nagħmlu CCTV cameras biex noqogħdu waġbok fuq in-nies, ma nafx. Minħabba illi għamilna żmien il-slima Biżazza Street speċjalment, kien hemm dawn il-gangs ta' żgħażagħ. Kienu qed iduru u jibdew jidoqqu l-inipen tal-blokko, jidħlu fil-common area, jagħmlu straġi. U Alla jbirek għax huma żgħar l-awtoritajiet jibdew jgħidu li ma nistgħux immissuhom. U hawnhekk inneħħi l-kappell il-sindku li kellna qabatu maru fosthom John Pillow u qabatu maru beda jiffilmjhom u beda ġifieri video u qabatu bata l-autoritajiet un bat qabduhom
U għajmin jena bħal mattilom u jekk inti għadhom żgħar, ġibu l-ġenituri tagħhom. Għal-men, mhux hekk xi ħadd Irridu kien hemm jsibu. responsabilta, Mhux hekk? imma kellna problemi Sorry, kbar. da, jina naħseb Kellna anke problemi tfal. kbar. Jekk hemm bżonn, nu. Mela, Oħloq li jagħmlu xogħol xaffarijiet daw. Ekku, Social work. Ekku, social work. Kallimhom La naqra. rridu trattati ta' adulti tagħhom Mela twerwer in-nies. Ġifiri, għagħin għal-policy makers. Ġifiri, u l-ministru, ġifiri, għal-likom bis kamra. Tana parir fuq hekk, għalinna u għadnilu fuq tal-mużika. Jiena personalment tatlu fuq tal-slima distrand, għalinna jiva naf problema hemmhekk u baqgħet il-problema. Nobody knows what to do. Ġifiri, assaċ għatlu u kol fuq il-traffiku ta' slim, għax il-slim għat jissir impossibli. Ma traffiku naħseb kullum kien problema. Iva, imma l-problema fis-slima hija too many hotels. Xiġifi iridu jerġaw jibnu ma nafx kemm hemm permessi għal ma nafx kemm il-hotel ieħor is-slima. Li m'għandniex bżonn. Eżatti, jiġifieri inti stess semmejtu Winston Zara qed jgħidu stess li qas biss qed jimlowhom. Għalfej, bħalissa qed timbena waħda Tower Road. Issa iridu jibnu waħda Town Square. Mela Town Square kull ma hija toqba u kull imkien hemm il-bini madwarhom bedrooms jekk Jena tubi fiha naħseb dik il-ministru ftit li xejn jista' jagħmel fuqha. Alright, jista' imma u li taslima, imma naħseb id-disciplina. Jista' jagħmel carrying capacity study, naraw xi tajt u jaqbad u jgħid isma' hawnhekk hawn biżejjed, ma nistgħux ma nifilħux iżjed, that's it, minn hemmhekk irid jibdew għax jekk huma ikollhom il-1 + 1 = 2, jista' jgħidlek le ħija mela issa hawnhekk inti bħalissa distrand qed jagħmlu qed inatfu drainage system. Għax il kollu jfur. Mela, nibnu 10 flats, kollu tilajn, emmek. Namlu l-hotels, nżidu drains u kollox. U l-infrastructure kollox jibqa l-istess. Għanna kwisi-sana, il kollu bid-drainage ħirek. Taf xi tfisser li inti l-negozjant, inti qed toħroġ il-flus biex nadla fid-drainage. biex tiffinanzja il-blokka tiegħu. Għax id-draġġ minn flusek qegħdin. Fil-fatt. U l-elettriku minn flusek. Issa bħalissa id-drainage ta' qudiem wieħed minn dawn il-ħwienet sfronda u qegħdin hemmhekk ilhom hemmhekk imsiken ninsellmilhom minn hawnhekk tal-Water Service Corporation għax ilhom mill-biera hemmhekk imsiken għaddejjin full speed ahead. Sfrondat dik il-biċċa biex tara naqra waħda x'imbarazz hemm. U qegħdin niddiljaw bl-imbarazz hemmhekk għax l-infrastruttura baqgħet l-istess. Zidna u zidna drains u mhux drain waħda ta' slima zidna ruxmata. Imma l-infrastructure inti l-ewwel trid tibda u tara jekk trid tagħmel libsa trid tara l-materjal li għandek. U dika taqbad u tajt mela dik il-libsa nista' noħroġ. Kowt u nista' noħroġ dublet, ma nistax noħroġ sut ukoll magħha. Imma din l-istess fuq il-pajjiż kollu ġifi daqgħet nżidu n-nies. U għandna l-infrastruttura mnejka minn kullum kien. Dat fajna karuzzin qabel iż-żiem, dik l-istorja. Billi, għandra għalik? Għajdli. Inti l-istess mistoqsija x'ħat għamlu? Beħsibek t-nizzer n-nies jew public disobedience hemm xi ħaġa fil-pipe? Rapporti għek għan kompli għaddej. Infatti grazzi tara mill-elezzjoni li law il-popolarità ħnajdela jekk żdiedet. Qed ikolli residenti ġodda ġiri jkemplu jkellmu jibatu ta' tip li huma lesti għal orti u pulizija and so forth. Neighborhood Watch, xorta mela għadar tal-anzjani xorta nibqa' niġi. Neighborhood Watch intom tagħmlu. Neighborhood Watch bażikament nikkollezzjonaw l-evidenzja ħalli jkun hemm xi ħadd mill-rappreżentanti qed jgħid li kollox taħt kontroll. Għandkom xi database fejn in-nies jitfgħu xiex? Għandna database, għandna grupp privat li huwa online forum huwa biss għal beltin reġistrati bl-ID card jiġifieri fuq il-belt biss. Kun hemm sistema ta' vetting. Jien iċċivi l-emails ukoll, il-kollegi tiegħi tlieta li huma jiġifuhom ukoll. Ovvjament nixtieq li il-belt tibqa' tal-belti ma tkomplix titnaqqar għal Ma tal-belti ġbordi jiġifieri bħala negozji. Għal kollox. Pa ma Ma l-belt il-belt tal-poplu fis-sens. Residenti ħafna belti qed jitilqu qed ibijaw il-proprjetajiet tagħhom ma jistax jikkoperaw b'nuqqas ta' manutenzzjoni. Il-problema ta' storbju. Jekk tidħol il-belt ta' sistema ta' patching. Patching ma ssirx f'belt kapitali, taqla u tbiddel. Inna nisimgħu fuq għax dik temporanja hemm ċertu siment, il-patching ilu 4 snin.
Kulħadd jaf jaqbad u jibbokkja jew jorda stock bħala riserva. Dik biss. Madhom ġifieri. Ja. Mhux bjadidew. Bħalma tagħmel fid-daru. Eżattu. Tebd titfa' xi ħaġa fuq ir-riħ. Jekk serjetà. Apparti minn hekk nixtieq nappella li għall-kuxjenza soċjali fil-belt tkompli żdid mhux titnaqqas min. Kullimkien. Kollum kien. Dakku. Mela, naħseb edna biżejjed, naħseb il-problema tmur dejjem. Eżu, inti tgħid sa le, inti ħadejt għala inti. Għax meċċejn. Le, Ekku, I'm ekku. very passionate about Ekku, these things. U weġġa jena meta nara għanna prodott bħal da. Mela fil-ħodu nitlu kullum kien bl-istorbju tal-karozzi, ħornijiet, Zibel, aqen, kullimkien. zibel, krejnijiet, plaxija bl-istorbju. Da l-prodott tagħna, this is what we have to sell. Ekku. Diġà sar żball fl-opinjoni tiegħi u l-lumna se jaċċetta kulħadd li biex nħaffu biex is-soltu għattu saddirija biex ikonna xejdu l-ekonomija jgħidu la b'saħħitha li ma jsibx b'saħħitha. Mhux qed mant in-nies. Ġibna kemm Alla ħalaq barranin. Għax dik oħra, mela jiġu Malta u Indonezjani, u mhux Indonezjani. Kollox, u tad-dinja. Kollox jaqdu. Kollox. Barra l-Maltin. Sewwa, mela apparti li ġibna kemm Alla ħalaq barranin li veru ħadmet għax inti jekk hemm tnejn minn nies jixtru l-industrija l-ekonomija se tkun mod hekk hemm 10 minn nies jixtru, imma dik ma tfisser xejn ta' għadek niklu minn subajna. Dik ma tfisser xejn. Aħna l-ekonomija vera b'saħħitha hi u naħseb hawn jista' naħseb kwalunkwe ekonomu jgħidha li meta inti tiġġib il-kapitali u l-flus minn barra. Mux toħroġ? Mhux għax għandna flok supermarket għandna tlieta, ovvjament il-flus qed iduru. Bejnietna? Bejnietna ma tfisser xejn, u veru qed iduru ħafna. Duru. Allora n-nies huma kuntenti għax vera qegħdin aħjar, imma l-ewwel nedda ħafna giveaways li qed nagħtu huma kollha jridu jħassuhom uliedna. Għax il-xismu. It-tfal tagħna. Diġà qed ngħidu li 13 biljun. Xi 10. Insejni għad il-kelma, Żgur. Għaliex, għax minn barra titli xejġej, issa biex taxxaqa, għanna prodott tawna l-barranin. Il-barranin tawna rigal. U Ma sabiħ. noqodux nilabu Rigal sabiħ. Jena Kavallieri patriot, ta' minu kollox. patriot. Imma l-fatti huma fatti. Aħna konna fortunati li xi darba fil-preistorja ġew nies ma nafux minn huma u tawna l-aqwa templi hawn fid-dinja. Ekku. Sewwa, u mbagħad ġew il-kavallier ħan insa r-Romani, ir-Romani btit li ħallew. Għax mhux ma ħallewx. Ħallew ir-Romani qed kollox Eżatt, taħt l-imdina. Ekku. Imma mbagħad l-ikbar waħda mill-fortuni kbar li bdiet kontrina għax l-Ispanjoli weduna li mhux se jagħtuna ħadd iżjed u tawna lill-kavallieri u ġew il-kavallier ta' San Ġwan. Ġew l-Ingliżi ukoll u jgħid kulħadd li jrid l-Ingliżi ħallewna l-patrimoniu biss tat-turiżmu li għandna l-lingwa Ingliża li nistgħu nużawha, illum qed nużawha kontrina għax dik l-oxxenità. Illum qed nużawha kontrina, qed inġibu l-ħaddiema minn barra u flok ngħidu titkellem bil-Malti, qed ngħidu aħna nitkellmu bl-Ingliż. Aħna nħobbu għal-Malta, jew ma nħobbu. Aħna veru nħobbu l-Malta, aħna veru Malta l-ewwel qabel kollox. U xi ħaġa interessanti li l-ewwel qabel kollox. l-Ingliżi anke meta bnew ikomplu lek mal. Oh, jiena rajt Mal-estetika jiena rajt ir-rapport ta' meta bnew il-Vernon House dik li hemm l-luq ta' Central Bank. Taf kemm għadu attenti. M'għandek xi idea r-rapporti li saru. U batti l-low ta' l-blokka Mux jtnajt, ma jena nipretendi. Ejja najdu għek, għalli niġu. Mela, daw b'xi mod, ħobbuna ma jħobbunix, għamlu għalijom. Il-kavallir ma bnewx il-bereċ għalina biex ikonna turisti, da bnew biex ikunu komdi huma. L-istess ħaġa bħalma Louis XIV ma benix Versailles biex jgħorru t-turisti, għal-ibnija, imma l-lum il-Franċiżi wara jagħmlu r-rivoluzzjoni taħt għata sormu u tabaħ il-barra tikawdu għawma bit-turizmu. Aħna l-istess ħaġa. Aħna ta' qabilna daw li ġew hawnhekk biex jardaw minna kemm jifilħu. Ħadunna darna u għamluha tagħhom, il-kavallieri biex nsemmu waħda minnu u anka l-Ingliżi ħalli ma jkollix ngħid ma' ħadd. Imma daw sakemm damuwaw ħallewna patrimonju li nistgħu għandna nitqażdu bih kemm irridu. Għax mhux bħal pajjiżi oħra tagħna uniku. Ma imkien il-frodi bħalna, imkien. X'qed nagħmlu?
qed niddegradawh li minn ħankun minn burdella għas-sinjoruni, għamil burdella għanna għallar nis. Ma jistajku għat morru l-lura għal ġew il-kavallieri? ħana dik diġa smajta darba ħor f'programm ieħor, għana l-problema tagħna li aħna poplu bla riżorsi, aħna minn dejjem konna. Mhux it-tort tagħna, aħna kull ma għandna il-ġebla. Għazdik tax, li ma t-tispiċċa tal-ġebla. Il-ġebla t-tispiċċa ta' għallek mannix 20. Kem ħaddom mannix, da kem id-dum ta' Mux hekk? Sawa, aħna mannix risorsi, aħna l-ulka risorsi. L-insertajna edin post ċentrali fil-Mediterran. U kienu, meta l-Malta jtuwa xaħat, l-Ispanjoli, dejjem kien ikun il-konti ta' Malta, dejjem kien ikun kursar. Ġibri bdejna mill-Medju Evu, minn żmien il-Normanni, u anka beda tawal il-kavallieri, tawal il-kursari. U aħna kursari. Aħna dak għanna. Imma ma jistax ikun nibqaw nirraġunaw ta' kursari. U laqwa li I'm right, fuck you, Jack. Jien naħseb ġejna. U laqwa li lajna soltista u baxx jippurtana u nispiċċaw ħagna la kif ġifieri, inqaħbu l-lobna bil-lulietna, ma nistawx, għax hekk qed nagħmlu. Għax jasal żmien li fl-aħħar di se tispiċċa miskina, immaġina jkollok tifla u aħħaba, dik hemm se tkun tifla. Fl-aħħar di se tispiċċa kera, se tispiċċa. U hekk se jiġri. Anzi, il-kursara kellhom jeta. Aħba kera li ħadd bejt ħares li iżjed. Hekk nibqgħu ma neħdux sieba, għax anke aħba se toħu sieba. Aħna qasdik ma nagħmlu. Il-kursara kellhom jetika għal-mienu, aħna laqqas jetika m'għandna illum. Etika, aħna hemm ftit Maltin li huma Ewropej, imma jiddispjaċini ħafna minna għandhom mentalità tal-Afrika ta' fuq. Jiddispjaċini ngħidha. Mela, hawnhekk nagħlqu l-programm però naħseb kollox imur. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar tal-lembut joħroġ illi il-policy maker il-problema li għandna fil-pajjiż. Ġifieri ngħidu x'ngħidu hemm il-problema. Nibdew minn hemm. Nibdew. Nagħlqu l-programm u nselmu lill-followers tagħna u narġgħu forsi l-ġimgħa dejjem nagħmlu programm ieħor. Islim.